Immaġina fejn toqgħod inti billej għandek generator taħt il-gallerija. 2021 aħna minna pjan tal-enerġija u waħda mill-affarijiet kienet tisħiħ tad-distribuzzjoni. Da minn mindu il-ġenerazzjoni tagħna ħatibda tiddependi fuq standby generators. Jekk aħna rridu nattiraw l-aqwa nies, x'hemmx jattirhom li jitlu fil-politika? Bil-telefon ngħidu kemm mal-buzz. Mill-waħda neħbu tnejn. Nifhmux dwar x'qed irednu. Nistaqsu kif u x'fatta u fejn. Il-Parla Staġġar! Fuq il-Parla Staġġar! Mela, tlaqna. Il-podcast tal-lum huwa ma' Shadow Minister għall-Enerġija Ryan Kallus. Miegħu ovvjament ħanet ħadtu dwar is-sistema tal-enerġija f'dal-pajjiż u il-problemi kollha li bħalissa din is-sistema qiegħda ġarrab. Għamilna qatt ta' rikjesti biex nitkellmu wkoll mal-Ministru tal-Enerġija. Sissa għada ma tatniex tweġiba, għalulna it-tim tal-communications tagħha għalulna li waslu l-messaġġ imma sissa għadna ma smajna xej l-lura. Ovvijament ma najħed kelmu pjuttost mod tekniku dwar kif topera din is-sistema il-ġenerazzjoni, għad-distribuzzjoni, għal kif jasal fid-dar tagħna u l-passi kollha li jiġru f'din in-network u fejn din in-network qiegħda fl-aħħar mill-aħħar tfalli u x'nistgħu nagħmlu biex forsi tieqaf tfalli u anzi ntejbu s-sistema tagħna. Qabel ma nkompli ovvjament nirringrazzja lill-azzjendi li jgħinuna ġimgħa wara ġimgħa biex nagħmlu dan li nagħmlu. Dawn huma l-Browns, grazzi l-Apex Media, grazzi il-Garmin, E-Cabs, Kutriko, grazzi il-Calypso, il-Business Labs fejn jienu t-tim tiegħi inqataw ħafna mill-ħin tagħna fejn nagħmlu ħafna meetings fil-meeting room strepidużi tagħhom li huma air condition mal-kantuniera għandek il-fridge, il-coffee machine, għandek il-magna tal-ilma li mhux tagħmel ilma biss imma anke la sparkling water. Jiġifieri lussu straordinarju apparti nies li hemmhekk vera ta' zokkor insell il-Vanessa minnaw. Ija, jekk għandkom bżonn meeting rooms ta' xi kwalità tajba, kwalità għolja, inħeġġitkom titlu fis-sit tagħhom u tagħmlu l-prenotazzjoni tagħkom. Aktar minn hekk patreon.com/John Malija tixtiequ tkunu parti minn ċelebrità ta' komunità li għandna hawnhekk billi titlu tagħmlu subscription tagħkom u bekk tissieħbu f'din il-familja dejjem aktar kabbarija tagħna. Dak kollox minn naħa tiegħi, ara tlaqna issa jien Ryan Kallus is-sistema tal-enerġija aħjar ħaffu qabel ma jaqa' d-dawl. Ħanipruvaw nagħmlu naqra ta' deep dive ta' x'inhi s-sistema li tipprovdi lil dan il-pajjiż l-enerġija biex l-ewwel qed inkunu nafu lejn xi qed inħarsu qabel ma nibdew nikkritikaw u nkunu nafu fejn qiegħda tfalli x'jista' jsir aħjar. Però wkoll għall-arfien tiegħi vera qed nieħu gost waqt qed tagħmel riċerka. Dejt vera nuħu gost li jisni qed nitgħallem xi ħaġa li assolutament m'għandha xejn x'taqsam mal-affarijiet li ġeneralment naf dwar id-dinja. Min qed isegwi mid-dar tajb ikun jaf illi fuq l-iskrin waqt li nkunu din nispjegaw il-parti tal-ġenerazzjoni, tad-distribuzzjoni, low voltage, high voltage, eċetera, eċetera. Julian ħajamel attentat biex real time bena ġabnejtu inti? Bena diagram insomma biex jurikom fejn fis-sistema nkunu qegħdin nitkellmu dwaru dak il-ħin. Issa Julian tajjeb tkun taf li wara spaltek tal-lemin hemmhekk għandek engineer illi ovvjament kull darba li ħajsib żball ħajkasstigak bħarsa furjuża li diġà beda kemm hux daqsejn xuftejh ħina l-ewwel frames ta' dak id-diagram imma qegħdin nippruvaw, qegħdin nissodaw, kultant infallu, kultant le. Mela, kif inti? Tajjeb ħafna, vera looking forward u grazzi li sedintni. Grazzi tal-li l-qajt l-istadina. Għal-mena t-segwi kol tajb kun tafu li aħna u kol stedinna l-Ministru Mirjam Dalli sissa xej. Għallunna li ħajkelmuna mill-Ministeru ma forsi marrilhom id-dawl fejn qegħdin m'hemmx reception u la jiġu lura ċemplilna lura Mirjam ukoll.
ħanibdew billi natu naqra ta' deskrizzjoni ġenerali tas sistema. Int għandek il-parti tal-ġenerazzjoni, il-parti tal-distribuzzjoni u fl-aħħar mill-aħħar l-enerġija edha hawnhekk biex nkun nistgħu nagħmlu dal-podcast, biex nkun nistgħu kollna dad-daw, dal-mikrofon, eċetera, eċetera. Mela, l-ewwel parti hija l-ġenerazzjoni. Tispjegalna naqra aħna kif niġġeneraw l-enerġija f'dan il-pajjiż. Mela, biex ngħidlek 3 metodi. Sewwa. All right? Għandek il-fossil fuels Sewwa. li nittamaw neħilsu minnhom kemm jista' jkun malajr. Sewwa. Issa fossil fuels illum qed ngħidu LNG, Okay. gas. U li bħalissa nużawh għal żewġ impjanti maġġor Żewġ turbini. approximately le, impjanti, mela ħanfehmek. Ok. Mela, l-iktar impjant biex ngħidlek antik, issa relattivament antik, ftit snin mhux qed ngħidu 20 twal, huwa dak li qabel kien tal-BWSC. Sewwa. Sewa. Li eventwalment xtrawh iċ-Ċiniżi Shanghai. Sewwa. Ok? Dak hemmhekk hemm xi 8 turbini minn għalija, Sewwa. xi 18 megawatt each, li Sewa. tella ma xi madwar 144 megawatt. Sewwa. Ok, ġifieri dak għandek. Sewwa. Tikkorrabora Julian, 158.2 skont il-riċerka ta' Julian. 52.8. 152.8. U hemmhekk kien il-viċin tajjem. Għaddejt mill-eżami. Rib. Lasta tista' terġa' tixxu tiegħu forsi tiskurja. Mela, l waħda hija 152 u dik hija dik li aħna nsejħula Dellimara 3. Eżatt. Sewa. Dik illum hija privatized, Sewwa. ġifieri mixtrija mhijiex tal-Lena Malta, ġifieri 90% tagħha dik Sewwa. hija mixtrija mix-Shanghai Electric. Tajjeb. All right? Isem sinonimu ma' ħafna trasparenza. 100%. Qabel kienet BWSC però. Qabel kienet BWSC, BWSC ukoll imma hija kumpanija barranija. imma kienet il-proprjetà tal-Lena Malta. Allura Qabel- BWSC kien l-rwol ta' ħalibnija Eżatt. u jopera min? Jopera dejjem Lena Malta. Qabel kien. Ġifieri Alright. aħna konna nsejħu la BWSC għax il-BWSC bniewa. Eżatt. Il-proprjetà kienet dak iż-żmien kienet tagħna. Tantu minnu li meta introduċew li ċiniżi, Sewwa. sa jena flok ngħid Shanghai Electric ngħid iċ-Ċiniżi, aħna ċiniżi Issibuhom. insibuhom. Meta xtraw parti mill-Lena Malta, parti insomma terze, 33% ta' kollox. Imma dik speċjali, dik għandhom 90% kważi kollha tagħhom. All right? Iġifieri dik hija illum hived off mill-lassi tal-Lena Malta. Dik ma dix proprjetà tagħna, għasfadlilna biss stake ta' 10% fiha. U aħna nħallsu lix Shanghai Sewwa. Electric, għandi karta u ximkien, kemm kienu qed jagħmlu profitti kuljum minna, Sewwa. xi 40,000 kuljum. Għandi cutting għaw, nipprova nsibilek. Tajjeb. Ġifieri dik meta ġiet hived off, naturalment l-aħna benija, issa rridu nibdew nixtru l-enerġija minn għandhom. L-enerġija minn għandu. Aħna benija, Sewwa. però għandna bżonna. Mhux hekk Sewa. għandna bżonn dak li qiegħed tipproduċi. U dik hija Ir-raġuni, u dik hija l-privatizzazzjoni parti dik l-ewwel parti tal-privatizzazzjoni. tal-Lena Malta. All right? Sewwa. Ximkien għawet Inti semmejt li dak it-terz tal-Lena Malta l-imbijat li Shanghai Electric. Dak it-terz kien jinkludi dan l-impjant u ma qalulna mela rrid 90% ta' dak l-impjant jew ma żewġ deal separati. Mela, Shanghai għal Dellimara BWSC, dik ngħidu la D3, sewa, Dellimara 3, kif ktibt inti, dawk ħalsu 150 miljun. Sewwa. All right? Xtrawa 150 miljun minn għandna. Ok. Skont esponenti tal-Labor Mhm. kienu qalunna ma tiswa xejn. Sewa, imma ċ-Ċiniżi dik għażlu from Sewwa. all the assets. All right.
Importanti. Tagħmel punt politiku hawnhekk għax il-BWSC kienet kritikata ħafna. U Yellow Pages u mhux Yellow Pages. Fuq da kollu ħanitħattu iktar tard u ħantik iċ-ċans tagħmel kull punt politiku għalbek tixtieq. Thank you very much. Mela, ħanibqa' naqra għalissa fuq il-fażi teknika tal-konverzazzjoni. Mela, Delimara 3. Ejja, mbagħad għall-Lena Malta sewa Shanghai xtraw 33%, 1/3, 400 million. For 100 million. Ok, u 33% tal-Lena Malta li dawk xtrawhom 100 miljun. Eżatt. Għajt, fi dawk kollox tawna $250 million. That's including distribution, eh? Ok, emmek hemm numru, inti sib xi numri naqra differenti ġu? Lej, korraboraw dak li qed jgħid. Bażikament xtraw għal 220 miljun, però 70 miljun minnhom marru għal konverżjoni tal-gas, ġifieri meta tagħmel minus jifdal 150 miljun. Sewa. Li għadu kif semma Sur Kallus. Alright, mela. Ma da punt importanti, Julie, sorry, John. Mela, le? Dik kienet lesta biex tinqaleb għal-gas. Sewa, kienet parti mill-pjan ta' meta. Meta jgħidulna qatt ma kellkom pjan biex taqalbu għal-gas. That is proof to the contrary. Sewa, għax kieku aħna, meta nitaħna, jina ma konċ fil-gvern. Ma konċ parteċipi fija. Pre-2013, xie ġejt elett meta l-partit tiegħi tela fl-oppożizzjoni. Imma, having said that, mux niddefendi l-ħadd. Imma dik kienet diġa planned, sewa, biex for the eventual conversion right. To operate on gas. Mela, we're going to get to controversy u who said what and where and why dal-waqt, pero l-ewwel nixtieq li nifmu naqra s-sistema kif taħdem. Mela, tajjeb imma li fehmna li l-impjant li kien jiseħ WSC li aħna nsejħu li Delimara 3 dak kien bih Shanghai Electric. Issa, hemm Delimara 4 li huwa it-tieni parti ta' din il-sistema tal-ġenerazzjoni illi huma speċa l-iktar żewġ impjanti li jtuna enerġija. Delimara 4 huwa dak li aħna nsejħu l-electrogas. Correct. Ukoll isem sinonimu ma' korrettezza trasparenza. Mela, għajdilna naqra fuq Delimara 4. Mela, Delimara 4 hija l-famuża power station li nafu ta' Konrad Mizzi. Sewa. All right. Illi fija it-tik madwar 180 to 220 megawatts. Ok. Jikew għalek teħu the maximum capacity 220 megawatts. 220 megawatts. All right. Ok. Sewa. Imma, u dik, għaddarba dik ma da xejx taqsam ma l-istat jixtri minn għandhom daw il-kumpaniji. Totally privatized. Sewa, 100%. Aha. U aħna naturalment nixtru l-enerġija minn għandhom. Sewa, mela, qed tagħmel punt importanti li aħna ikollna nixtru. X'inhu ma l-obbligi tagħna? Tipo, hemm xi prezz li dejjem rridu nixtru bih, hemm volum li fis-sena aħna rridu nixtru, għandhom huma xi obbligi lura lejna. Kif inhu dan l-arranġament ta' bejnina? Nibdew bil-kontrati jew bl-arranġament ma' Shanghai Electric. Importanti ħafna. John, il-kritika tagħna dejjem kienet illi il-kuntratt kif sar l-hawnhekk mhux trasparenti. Għallim kuntratt qed ngħidu. Għal ta' Shanghai u tal-Electric. Għax ultimately jiena rrid inkun naf kemm qed inħallas għal kull prezz ta' unit li nixtri. Mhux hekk, mhux flusna dawn. Mhux hekk sintendi jom. Mela l-kritika tagħna dejjem kienet il-kuntratti kif saru ma jtunniex il-libertà nażlu minn fejn nixtru. Ġifieri. Issa mbagħad ħa niġu għall-interconnector. Ma dik il-parti li jmiss. But it ties with everything. Ġifieri. Jekk jien għandi sors ieħor mhux da tnejn irħas, għandi l-libertà nixtri l-enerġija minn sors li huwa irħas jew iktar nadif. Ġifieri hawnhekk naf li qed jiġi ġenerat mill-gass. Sewa? Xorta jibqa' fossil fuel, it is not completely clean and renewable energy, mhux hekk? Mhux hekk. Jiġifieri, imma mhux biss minn aspett ambjentali, anke minn aspett kummerċjali finanzjarju. Jiġifieri, naturalment, l-aħjar dis li tagħmel Lena Malta, hopefully, ifissru l-aħjar dis għall-konsumaturi. Sintendi. Hopefully. Sintendi. Allura, il-kritika tagħna meta saru dawk il-kontratti, li by the way, kien hemm saga sħiħa biex ħarġu u ma ħareġ kollox, anċi ħareġ ftit minnhom.
X'inti sa għandek jigsaw puzzle, sewwa, xi 3000 pieces. All right? Għandek U xi għed biċċa biċċa. mhux hekk biss, għandek xi 1500 minnhom neqsin. Ftemna. Ġi meta tara daw il-kontratti kif kunu ħarġu, dakinhar kont jinkellim tal-oppożizzjoni kol fuq Ġifieri suġġett. għatem partijiet ta' kontratti li ma nafux x'inhuma. Mhux hekk, mhux hekk. Ġifieri they were dik nużaw il-kelma redacted. L-obligi, però fl-aħħar mill-aħħar x'nafu dwar l-obligi. Mela, kellek l-ewwel 5 snin prezz fiss. Sewa. Dat nitkellem fuq Electrogas. Electrogas, ok. Pero qabel l-elezzjoni ta' 2013 kienu jgħidulna ħanġibu kontratt għal 10 snin prezz fiss. Sewa. U għana kun ngħidulhom this is not possible. When it comes to these kind of contracts, minħabba il-volatility Tassu. tas-suq tal-gas. Ġifieri 10 years is a very long time. Inti taf kif jiġri il-pandemic bidlet is-xenarju, gwerra tal-Ukrajina bidlet dawk huma kollha international factors li jimpinġu fuq il-prezz tal-gas. Sintendi. Issa tara ma Konrad Mizzi dakinhar ta' Hero kien qalilna aħna nġibilkom prezz fis 10 snin ta'. Wara li naturalment they took over u dejna nifmu dal-kontratti x'inhuma b'daw id-diffikultajiet kollha. Trying to match the pieces. Ir-riżulta li daw l-ewwel 5 snin għamlu prezz fiss. Sawa? U dan huwa kontratt ta' 18 years. Ġibdejna 2017, presso poco. Sewa. Għandek plus 18 years. U dak 18 sena aħna obbligati li nibqgħu nixxu minn għandhom. Sintendi, la darba tajnihom il-power stations biex ta' ma nistgħux ngħidulhom isma' mhux se nieħdu iktar ta' mill-enerġija tagħkom. Ismani, we are on record saying, okay, fl-aħħar elezzjoni, illi we will buy from the cheapest. Sewa. Ma dak ifisser li tiksru l-kontratti possibilment. Aħna namlu li fl-aħjar interess tan-nies. Imma jekk dak imbagħad jesponikom għall-attakki Danni u legali. affarijiet. Speċa mek Naturalment. jafu jiġu f'sitwazzjoni fejn ħajħallsu multa tal-Madalena mill-qorti minħabba li. Aħna we will do, ovvjament, jekk ninataw il-fiduċja, sa fl-aħħar ikonna l-liberta naw il-kontratti kollha. Naqblu? Minna ħafna. Memx mod ieħor li nsibuha imma speċa dan għandu ikun għodda bażika f'demokrazija moderna bħalma supposti tagħna, demokrazija Ewropea. Illi jekk aħna għandna daqshekk mistoqsijiet madonna da għandek il-Konrad Mizzi u l-Kitu n-Nexja, kulħadd jafferx f'daw il-kontratti. Biex ta' m'hemmx ikun hemm fakkulta, m'għandux ikun hemm fakkulta fid-demokrazija li ttik l-għodda tal-isma' tista' tieħdu kollu dal-kontratt. Ir-raġuni taf xejdunna. Commercial sensitivity u. Jiena qabli f'da Dekasteru kien hawn il-kollega Mark Anthony Zammut. All right? U dan għamel diversi sensili ta' PQs biex niprofaw noħorġu. Għax aħna ultimately xirridu, jiena qed inkun naf. Kull prezz ta' unit kemm qed jiswini. Naqblu. Sibni għad l-informazzjoni ma. Ħanwieġbek, daw il-PQs, Mirjam Dalli, nispera forsi taċċetta wara li tisma' li miegħek tiġijaw, u forsi twieġbek jekk lilna ma tweġibniex, kontinwament tikkwota l-interess kummerċjali tal-Ena Malta. Għandek PQ waħda sewwa li ġiet risposta 30 May 2022. Tajt kif qed ngħidlek jiena, all right? Ġifieri niforma l-interpellant li d-dettalji speċifiku tal-informazzjoni li talab jippreġudika l-interess kummerċjali tal-Ena Malta. X'ikun saqsija? Saqsija, per eżempju, tista' minn su tippubblika l-prezz medju, the average price. Li bih inxtara kull unit ta' enerġija minn Dellimara 4 li semmejnija Electrogas. Electrogas sewa. Kull unit ta' enerġija minn Dellimara 3, BWSC Now Shanghai Electric, u kull unit tal-enerġija mill-interconnector. F'kull xar bejn April 17 u April 2022. Għandek periodu ta' 5 years. Ok? Tista' wkoll il-Ministru tajt kemm il-unit jixtara minn kull wieħed minn dawn is-sorsi f'kull xar fil-perjodu msemmi. Ġew risposta li qalet hija dik. Ħani kwota xemm sentenza oħra ħalli ħadd ma jgħidu ħallet parti minna barra.
Apparti ki sentenza li għetlek, tajjeb li ninforma li l-Ena Malta tħaddem politika ta' dispatch optimization. Dik li għetlek il-libertà li nixtru minn fejn u l-irħas. Ettajt jagħmlu billi tikkonsidra kemm il-prezzijiet fis-suq kif ukoll konsiderazzjoni tekniċi u kummerċjali oħra fuq bażi ta' 24 sija kuljum is-sena kollha. Dik hija risposta. Din hija speċa il-parti tat-trasparenza hija xi ħaġa li jiena bejjax fil-qasam, bejjax kif jiena magħmul bħala bniedem. Tinfurjani li jiena tintik it-taxxi tiegħi u inti tajli infaqtom ta' kemm infaqt. Ma musanajlek fejn infaqtom, musanajlek minħadhom. Hija infurjanti. Xem li jista' jsir bħalissa fis-sistema li għandna bħalissa biex aħna nakkwistaw l-informazzjoni u nassumi li intom bħala partit għandkom xi tip ta' pjan, xi tip ta' prospett biex tbidlu l-liġi b'tali mod li tkun ħafna iktar aċċessibbli l-informazzjoni għalina. Mela, aħna nkunu trasparenti fis-sussidi li nagħtu. Jiġifieri, jiena ma jistax ikun qabel l-elezzjoni sewa nirċievi dar ċivejtu inti kien frankajt fil-kont tad-daw? Mal-mara tal-aħdak biex nkun kompletament onest. Din batet il-kull dar, diffiċli ftijak ma ġietx, għax batet kull dar sera ħrasek. U daqalulhom il-kont tiegħek frankajt X amount. All right? U jiena mill-domanda, mhux hekk, x'taħseb? Qedtilhom għaddit l-elezzjoni tal-MPs, għax għalqulna l-Parlament waqt il-kampanja, xi ħaġa qatt ma saret, ma żomma. Tħanna lura, qedtilha Madam Ministru, tista' tgħidli kif wasaltu għal dik ċifra? Sewa, jiġifieri inti taf li hemm sussidju bħalissa fuq qedtilha ma jrid inkun naf. Jiġifieri qed nonfqu so many millions f'sussidji. Xangaj kemm qed jieħdu? L-Electrogas kemm qed jieħdu? Mhux hekk. This is public money. Ta' mhux flus tagħha, ta' mhux flus ta' Prim Ministru, ta' mhux flus tal-Labor. Dawn huma flus naħallsu taxxina u inti kulħadd. Sawa? The minimum I'm asking is, isma, għajli kemm qed inħallsu lix-Xangaj u lill-Electrogas kull unit li niġġeneraw. Minn dawn l-400 miljun tas sussidju li qed ngħidu li qed nonfqu. Kemm minnhom qed imorru għand ix-Xangaj, kemm qed imorru għand l-Electrogas? Eżatt, ma dak li hija mistoqsija pertinenti. Saqsija? Ejdra qed inkun naf minn daw il-miljuni kollha li qed tgħidu nfaqna fuq il-sussidju. Sewwa? Post-COVID, etc. Kemm minnhom ħadu min? Sewwa? This is basic. Mela qed infehmek. Ir-regolatur missu għaw daħal sewwa u qal isma' di tissir. Imma x'għan illum għandna regolatur li huwa mhux regolatur huwa parti mill-gvern sar. Imma il-regolatur huwa obbligat, jiġri intom pereżempju tistgħu tħarkuh il-dar-regolatur tal-lusma int mhux qed tagħmel xogħolok, jiena ħarek l-oppożizzjoni. L-oppożizzjoni, naf is-soċjetà ċivili, ma nafx. Hemm din il-funzjoni. Jekk hemm bidliet legali li jridu jsiru, illi tobbliga lill-Ena Malta tippubblika din l-informazzjoni, sewwa, daw iridu jsiru daw it-tibdiliet, jekk mhux qegħdin fil-liġi. Sewwa? Bħalissa qegħdin fil-liġi u le? Ma jidhirx qegħdin fil-liġi. Li hija fil-liġi pereżempju u li r-regolatur m'għamilx għal l-Awditur Ġenerali fir-rapport li ħareġ issa. Illi l-Ena Malta, is-sena ġolja wkoll pjanar, kellha pereżempju tippubblika the generation plan every so often, da ma għamlitux. Taf x'għamel ir-Rews? Għal l-Awditur awta. Għal f'dal rapport li għamel dwar l-investment, anzi, the lack of investment fi distribuzzjoni. Ħareġ issa July 2024. Għal ir-Rews, ħanikwotaħħilek edawnek, this review tal-Awditur Ġenerali further highlighted that Ena Malta defaulted on its legal obligation. Mela, fuq dal-punt hemm legal obligation li tippubblika l-pjana l ħares li. To publish such network development plans. Okay, ġifieri distribuzzjoni, ġenerazzjoni, kemm sankabru, jinġibt miegħi dak li kien ta' pre-2013. And submit them to the regulator li huwa Rews, Regulator for Energy and Water Services.
with the letter refraining from imposing associated penalties. Mela għandna qafas legali. ċar, ġifieri. Mela, inti l-Ena Malta, inti għandek obbligu li every so often tippubblika il-pjan tal-enerġija tiegħek, ġenerazzjoni distribuzzjoni. Jekk ma tagħmlux Big Brother li huwa Rews għandu jagħmellek multa lilek. Suppost jiġbidlek widnek u tik multa. Imma di ma saritx. Kemm il-darba ma saritx nafu? L-awditurja jgħid kemm il-darba ma saritx? Dal-perjodu ma minix ċert jakkawx drabi, però l-intqala hawnhekk huwa illi ir-risposta tar-Rews kienet isma' imbilli konna ħanimponu dil-multa. Ma konniex ħanaslu fejn rridu. That's not the point. Il-problema li nara f'dik is-somma hija li ngħidu ir-Rews timmulta lill-Ena Malta. Da mhux fava ħallasom, da jien ħanħallasom nerġa'. Ġifieri ħanerġgħu fl-aħħar mill-aħħar istituzzjoni tiegħi tħallas l-istituzzjoni oħra. 100%. Speċa li hemm bżonn huwa li tiġi sforzat biex għandna tagħmlu dal-pjan. Jekk ma tagħmlux, you're not fit for purpose, itlaq il-barra ħeġi ħadd ieħor biex jagħmlu, dasik. Issa dik min jiddeċidija? The politician, the responsible minister, or the government enacting. Ir-Rews m'għandux din ma nasibx li għandu l-kapaċità li. Il-liġi tgħid kellu jagħti multa, fim? Multa hija speċa. Ovvjament, inti taf kif jaħdem dal-pajjiż, jiġifieri xi ħaġa. Ma nafx kif qed jaħdem dal-pajjiż propjament. Mela, Ġuli nixtieq jippunta li lejn xi ħaġa, xi biċċa aħbar jew biċċa datum. Mill-istess rapport tal-awditur, bażikament, Rose explained that in its view imposing penalties may divert, jek tista' taqranti aħjar ma titfaħa kollha fl-iskrin għax titfajt li nofsa. May divert xi ħaġa and resources, mela effort and resources for both the regulator and the DSO, ma x'nu DSO, towards lengthy judicial proceedings rather than employing these to complete and fulfill the submission of the plans in question. Ġifieri qed jgħid ma tajtux multa għax inkella dak kien joqgħod jitla l-qorti, ħallasni ħafna admin u paperwork u peress li mhux kapaċi jimxi jew ma jtux wingan fl-istess ħin, ma jistax jagħmel dawn żewġ affarijiet f'daqqa u b'konsegwenza spiċċajna ma minna xejn. DSO Ena Malta. Distribution System Operator. Ena Malta tfisser. Okay, mela. Alright, qed nifhmu li hemm mela problema ta' trasparenza, hemm problema ta' infurzar, no surprises there. Però u forsi iktar tard nistgħu nitlu naqra iktar fuq kif taħseb inti dwar it-trasparenza. Xi naħseb fundamentalment it-trasparenza hija xi ħaġa li qiegħda fis-sisien ta' kull demokrazija moderna u li għandha bżonn tiġi indirizzata b'mod f'dal pajjiż drammatiku, drastiku u serju. Mela, ħankomplu fuq il-ġenerazzjoni. Mela sissa għadna li jint għandek daw iż-żewġ impjanti li huma D3, D4 li bejnietom jiġġeneraw l-iktar ammont ta' enerġija. L-umenu hekk tidher l-affari. Ekku għax inti għandek 220 plus kemm qed li 144. 220 plus 152. Qed li 152, hemmhekk kien. Sewa. Li ammontaw għal skont l-Ena Malta hija 205. Skont il-website tal-Ena Malta. Ta' min? Ta' Dellemara. Dellemara 4, skont il-website tal-Ena Malta. Tiġġenera 205. Ok, mela tnajdu. Mela nimxu b'dik iċ-ċifra. Nimxu b'dik iċ-ċifra u allura qegħdin 357. Dak-ilma. Ok. Ribda dak ilma. Issa, il-mezz liħor illi nużaw, skużani, li nużaw biex niġġeneraw l-enerġija huwa l-interconnector. Correct. So, mela l-interconnector kien tabbar fl-2008, kien proġett li sewa 180 miljun sewa. 182. 182, kif ġi finanzjat l-interconnector? Mela parti national funds u parti European funds. Sewa, nafu kif kienu allokati daw il-żewġ. Mela xi 20%, 80%, 80 national. 80 national. Ek jidirli. Okay. Ma ġveri meta t-nejdu 180, qed ngħidu kemm 18 million of EU funds. So what ngħidu ġveri. Mela, aħdem naqashomhom
bro fidejk. Issa ejja lura għajli inti xsibt, għaxina sibt ħafna affarijiet differenti. Sibt liħim minnom kienem li IB, l-European Investment Bank, illi kien ħajatina xi tip tal-loan ta' 60 miljun, pero mbagħad ma rajtx li ħadni effettivament dal-loan, ġest li kien hemm dan il-pjan. Insomma, mela, da sewa 182 miljun. Min dan il-source, kemm nieħdu enerġija fis-sena? Jew kemm That's a very good question. Sewa, anzi, ħansaqsik waħda qabel un bat insaqsik dik. Kemm huwa kapaċi itina, għax dawn huma importanti li tifmu li dawn il-numri mhux ma jfissru xejn, il-waqt jfissru ħafna daw il-152, daw il-2 dal-plus li qed nagħmlu mhux qed nagħmlu ħażik. Qed nagħmluh biex nifmu x'tip ta' kapaċitajiet għandna u forsi nibdew nifmu għalfejn għandna daw il-problemi. Mela, lim tip ta' load jiflaħ l-interconnector? Dak huwa madwar 200 megawatts. 200 Correct? megawatts jikkonferma Julian, mela sirna fucking esperti, ma nafx ta' xiex, ma nafx għandi moħħi qed jiġani wara l-jumej. Mela, dak huwa 200 megawatts. Mela, issa mal-interconnector x'inhu l-arranġament? Aħna obbligati li nixtru ċertu ammont li nixtru ċertu volumi, f'ċertu periodu, li nħarġu ċertu flus. There is no constraint whatsoever. How do you mean? Block post ta' tnej l-oħra. All right? Issa, mela, l-interconnector inti tixtri mill-grid Ewropew. Issa jena nista' nażel li nixtri minn nuclear facilities, nista' nażel nixtri mill-fossil fuels, gas turbines, nista' nażel nixtri only green, sawa? Nista' nażel nixtri cheaper, lower. Okay. Sawa ġifieri hemmhekk hemm libertà assoluta minn fejn nixtri, x'ħin nixtri. This is an open market. L-arranġament huwa sempliċement isma' aħna ħanaqdu dan il-pipe, dan l-interconnector, l-interconnector ħajaqbad mas-sistema Ewropea u mbagħad nażlu mat minn nixru. Eżatt. Sewa, u jkun hemm nassumi xi tip ta' pjattaforma fejn inti tifhem x'qed tixtri, kemm jiswa. Hemm pjattaforma u hemm nies illi jagħmlu deċiżjonijiet strateġiċi. Sewa. Minn fejn jixtru, x'ħin l-aħjar prezzijiet, x'ħin l-aħjar il nixtru, what are the best prices to buy. Naturalment, kemm nabbu l-interconnectors kont il-bżonn tal-pajjiż ukoll. Il-volumi nifhimhom. U biex ngħid kollox ġifieri li kieku Electrogas u Shanghai Electric f'moħħi u f'moħħ ħafna Maltin ma jimtux ħafna mistoqsijiet meta tisma' dawk l-ismijiet. Tajt ma da mhux xi ħaġa probabbli rraġunata li inti bħala stat trid tara kemm jista' jkun li tkun dipendenti fuq il-ġenerazzjoni tal-enerġija indiġena. Jiġri hija xi ħaġa tajba li tonqos l-importazzjoni tal-enerġija u li kemm jista' jkun inti l-enerġija tiġġenera lokalment fit-territorju tiegħek stess hija ħaġa tajba. Il-mistoqsijiet ovvjament u mbagħad għandek ħafna minn daw il-puzzles li qed tgħid inti jew daw il-biċċiet tal-puzzles li qed tgħid inti li huma inkwetanti u li inti mhux qed tgħidli ma daw kemm qed tixtrihom men. U jiena obbligat u jekk ma nixtrihomx jiġri mbagħad. Biex dawn huma affarijiet li kull minnu naqra fin-negozju jindu mal-ewwel jgħidlek hawnhekk hawn xinejka u biex mhux qed. Kieku jiena mhux qed ngħid il-verità. Sawa, kieku jinflok miljon li x'nagħmel. Noħroġ iċ-ċifri, ngħidlek isma' rajji. F'daw is-7 snin jew kemm, l-Electrocos ħadu so many million. Mhux hekk. Mis-sussidu li tajna ħadu so many million. Ġifieri għandek il-parti tal-kuntratt u issa għandna over is-sussidu qed nagħtu. Plus li tajlis ma ħad xtrajna daqs daw il-units wewna daqstek, biex kollox għandu jkun vera trasparenti, għax fl-axar mill-axar jiena tinħallas. Da minkejja li inti bħala ministru tkun qed tiġġestixxi il-flus tagħna, di l-idea li l-flus tal-gvern huma l-flus tal-gvern, il-flus tal-gvern mhux il-flus tal-gvern, il-flus tal-gvern huma il-flus li niġġeneraw aħna billi mmorru għax-xogħol kuljum. Tient. Allura jiena nħoss li dawk huwa obbligu tal-gvern li jgħidli kif qed jonfoqhom li. Issa jekk ma jridx, fucking jitlaq lem u nsejbu ħadd jgħidli isma' ta' hekk qed nagħmlu għabru. Insomma, mela. U dak huma iż-żewġ mezzi s'issa li għandna biex niġġeneraw l-enerġija. Mela, Delimar 3 u Delimar 4 u l-interconnector. Issa, qed inżidu ma' din ir-riżorsa dawn
Mela, dan huwa impjant temporanju daw il-generators ta' diesel ta' daw li ħajġu jibdew joperaw minn Awwissu, ħajamlu mana sentej u 3 xhur. X'inhu ma dawk eżatt? Spjega li eżatt dawk x'inhu ma. Mela. Da kollox beda meta Ryan Fava li huwa inġinier u ċermen tal-Ena Malta kiteb il-lera biex iġib permess speċjali, an operating permit. Biex jinata permess, eżenzjoni, call it whatever you like. Biex l-Ena Malta iżżid mal-ġenerazzjoni tagħha capacity, energy capacity, li ġejja minn generators. Jaħdmu bid-diesel generators. Sewa. Li huwa fossil fuel li ħammeġ ħafna iktar mill-gass. Sewa. It-nej fossil fuels, pero fuq livelli differenti. U hemmhekk xelet bozza. Mhux hekk? Ġifieri da minn mindu il-ġenerazzjoni tagħna ħatibda tiddependi fuq standby generators. Ġifieri inti semmejt li temporanja hija stopgap temporanja. Sewa. Però ir-riżultat Sewa. minn inkompetenza kbira. Li wasalna biex ikollna bżonn daw it-tip ta' Daw generators. Però il-perturbazzjonijiet tiegħi hawnhekk jibdew għax jiena naf illi jew l-menu nemmen. Illi ġieli smajt, ċekkjaħ il-waħda li ġu, li ġieli smajt il-dafafa, pubblikament jgħid li m'għandix problema ta' ġenerazzjoni. Issa jekk m'għandix problema ta' ġenerazzjoni, għalfejn xrajna daw il-generators. Għax għal min qed isegwi u minnu bħali ma jifhem assolutament xejn fl-inġinerija, għadna nitkellmu fuq il-parti tal-ġenerazzjoni, ġifieri il-bettri nazzjonali li minna toħroġ l-enerġija u għadna rridu nqasmu id-distribuzzjoni għadna qas tħallna fiha. Sewa, issa, jien kull meta smajt il-Ryan jitkellem, il-Ryan Fava jitkellem, dejjem smajtu jgħid, isma' il-problema tagħna m'għandix taqsam mal-generation, sewa qed ngħid jew qatt ma qala di. Le, għala darba li għandna problema ta' generation. Umbat ħarġet Mirjam da li tgħid mhux vera. Sekonda, Julian sab. U minn dakinhar biddel diska. Inti titella. Litra li bat lil-lera. Le, dik litra għandi, għalek jiena konfus. Għalek jiena konfus, eżatt. Kollox beda minn litra. L-ewwel għalija kienet litra. Fl-litra jgħid. Mela ħanaqraw litra. problema. Mela ħanaqraw parti mill-litra. Mela parti mill-litra Fafa jgħidek. Daw qed jikteb li era biex tuħ dan il-permess partikolari insomma biex jopera dan l-impjant ta' diesel. Mela, on the basis of the above, Ena Malta submits that the project, dan l-impjant, is extremely urgent and is required to prevent the occurrence of inadequate supply of electricity in 2024. Ġija wek. Emmi. Hija stqarrija ċara. Il-pożizzjoni tiegħu hija isma' jekk mhux settuni permess għal daw il-generators ta' diesel, ħajkolna a reoccurrence of inadequate supply of electricity as in 2023, naħseb li jgħid mhux 2024. Mela, u jkompli, the goal is to avoid a repeat of the crisis experienced last summer by having this plant available for dispatch by end of 2024, by end of May 2024. Iġviri għawek jerġa jgħamil l-istess punt huwa li isma jekk settuna dan il-permess jien ma nistax niggaranti l-kom li musa jkollna kriżi oħra. Ġili l-affarijiet ġraw. Ryan hemmhekk tkellem ta' inġinier. Di sekund li Ryan hemmhekk tkellem ta' negozjatur. Yes, that one. Li speċta l-lera kienet jafasom naqra. Biex kienet jgħidilhom isma' tuni dal-permess x'inkella taf se jiġri biex jitfall pressjoni fuqhom. Hija possibbli? Ma naħsibx għaliex u xinu l-kas jibqa l-fat li ħan nitkellmu fuq energy generators. Mela, this is not a distribution issue, problem, dik litra. Dik litra hija a generation issue. Interament, mhux hekk. Mhux hekk, għax aħna mhux qed nitkellmu fuq kif ħan waslu d-dawl fid-djar tan-nies, qed nitkellmu kif ħan niġġeneraw id-dawl.
Però naf mbagħad ċara, iktar l-qoddim ċara. xqal. Mela, iktar l-qoddim sibli kwota oħra iktar din hija mbagħad xqal pubblikament. Aha. Mela, Julian ħajsib li id-data kienet l-20 ta' Ġunju, Lulju, sorry, 20 ta' Lulju 2024 u s-sur Fava star ek. Ma kemm ċaqla fil-nofs tajb. Mela, according to Fava, as temperatures soared at the beginning of last week, and Malta registered an increased load between 25 megawatts and 30 megawatts. Mela, generation is not the problem. However, it is the distribution network that is proving a challenge for Ena Malta. And last year's challenges foretold the current situation. Mela, għek qed jgħid li mhijiex il-ġenerazzjoni. Mela. Fejt jitkellem issa bil-edu. Intu kollu engineer. Iva. Sewa, okay. Fej, x'meta tkellem f'dal kuntest bil-qeda fejn u Mirjam Dalli. Sewa. Mela, jiena x'naħseb li ġara jiena. Okay. Sannis- Din hija ipotezi tiegħek. Jiġġudikaw in-nies. Okay. Il-fatti huma daw, illi meta kiteb il-lera u tkellem fuq generation. U mela ċara, għal-isma, jekk mhux ħattuni permess li jiena nġib daw il-generators li ħadmu bid-diesel, Sewa. I cannot guarantee illi ħajkonna biżejjed generation. Dawk huma l-klim. Issa. Ovvjament jiena meta rajt litra Mhux hekk? tellajt, L-antenni. l-antenni. Għaliex, for two reasons, il-gvern dejjem sostna li problema mhijiex generation imma hija distribution. And this for the first time is confirming that. Però anka li kieku Fava ma kitibx dak id-diskors. Sewa, it's facts. What are you adding? At the Delamara Power Station, you are adding generation units. U għafatibli illi forsi naħdmu b'din is-sistema ta' N-1 li hija bażikament li inti tikollok dejjem il-kapaċità li tiġġenera iktar enerġija milli għandek bżonn u allura u jaf li dejjem irid jaħdem din is-sistema, però Fava biex jagħmel iktar pressjoni fuq l-era tgħidilhom isma' tiftakru s-sajf li għadda dak għax ma kellniex biżejjed generations biex ta'. U speċjal jelab naqra din il-logħba biex ġietix konform mal-N-1. Jaf li l-kriżi mhijiex daqshekk serja, però qed jilagħba li hija daqshekk serja. Għawak kien jitkellem fuq 37 million, 37 million. Sewa. U dik litra ta' fej saret biex ituna concession nużawmu 500 hours a year. Sewa. Għax huma diesel u l-era ma tikx il-permess li tużhom il-ħin kollha. Jiġifieri aħna ħanħallsu 37 miljun biex nużaw dan l-impjant Sentejn u 3 xhur. Sentejn u 3 xhur, ma mhux ħalsaw ma sentejn u 3 xhur sħaħ. Ma żgur li le, tistax. Għax ma tistax, għax il-blera tippermetti li tużhom 500 Sija fis-sena. fis-sena. 500 sija jiġu pressa poko 20 jum. 20 jum, hu. So make it 500 plus Yeah. 500 għandek sentejn. Yeah. U mbagħad ħu 3 xhur oħra mela prorata kemm jiġi 1/4 ta' sena ta' 500. Minn hemmhekk joħroġ il-47 days li 20 nitkellmu fuq aħna. Ġifieri qed ngħidu isu ħannużawhom 50 days, 37 million, 50 division by 37 million, kemm jiġi Julian? Kemm qed inħallsu? Alright, ħafna flus. Mela. But the point is this, jek ti permetti li John, għax inti jgħet li loba mux loba, this is sheer incompetence. All right? Għalfejn, għaliex saqsejtu għalfej sentej u 3 xhur biss? Sentej u 3 xhur ġej il-tini interconnector, le? Sewa. Għalfejn ma bdejniex qabel it-tin interconnector? Mistoqsijiet li ħnipruvaw nwieġbu dal-waqt. Sewa? Mela. Il-problema hija ukoll illi id-domanda tal-pik bilna jena, Julian tgħid peak load, u jien kont se ngħidlu tella li tal-peak load. Mela, il-problema hija illi dal-għodu għadna nagħmlu dan l-eżerċizzju matematiku fej għadna nipplotjaw l-average peak load ta' kull sena mit-2003 il-qoddim. Minn hawnhekk inselli l-ħabib kbir u gustus tagħna
Christian Bonello li qatt jieħu dan ix-xogħol għalina umana. U hawnhekk sibna illi il-peak load ovvjament dejjem kienet tiela. Mela, tella li insa l-population, għax ħattini attak tal-ADHD. Mela, nifqu fuq il-peak load momentarjament. Mela, palmet tara u hemmhekk bej 2003 u 2016 essenzjalment id-differenza fil-average peak load kważi ma nbidlitx, ġifieri baqgħet dejjem madwar il-400 megawatts. Sewa. F'daqqa waħda, minn 2016 il-qoddim, din it-talba, il-kirba, l-enerġija bdiet tisplodi. Sena wara sena, kien hemm punt fej il-livellat ftit, ovvjament għax kellna il-fenomenu tal-COVID, però mbagħad eżatt kif rġajna ftaħna il-bibien għat-turizmu, għall-kummerċ li bdejna nimportaw ħafna iktar nies minn barra minn Malta biex jagħmlu xogħlijiet. Ovvjament it-talba baqgħet tiela u dejjem tiela. Sa maraħ kważi ġifieri qed ngħidu għax hekk marret minn 400 għal 660. 650. 650. 49. Hija qabża stratosferika. One third, increase. It's a 1/3 leap, is that correct? My math is so terrible. I feel so inadequate in these parts of the conversation. So, mela. Jekk mhux iktar naħseb. Survella, interċedi Salvani. Ħana għamil mistoqsija jien qabel. Mela, jista' jkun il-60 megawatts extra qed iġibuhom għaliex f'2023 fallejna fil-mod kif aħna fil-predictions tagħna qed jiżdiedu bi 3%, 3.5% u żdiedu b'14%. Spiega x'inhu ma dak 3% u 14%. Mela, kien hemm kumpanija korreġini fejn sejjer żbaljat sewwa, mela kien hemm kumpanija Franċiża jekk min issejjer żball għamlet ċertu predictions dwar l-użu ta' il-konsum tal-elettriku f'Malta u l-peak loads li ħankunu qed nilħu għal ammont ta' snin. Suppost konna f'2029 konna ħanilħu 644. Sewa. Peak. Is-sena l-oħra ħaqna 649. Ta' engineer Surfava għara fil-li jista' jkun. Surfava huwa il-CEO tal-Enemalta. Għara fil-li jista' jkun illi minħabba li dawk il-predictions diġà marru żbaljati jista' jkun illi il-maximum capacity ħanilħuh much faster than predicted. U allura ġabdaw is-60 megawatts li huma buffer biex f'dawn is-sentej impattu għal dak l-oli li ħajġri fil-peak. Rate of change hija clearly, rate of increase hija much higher than predicted. U allura sakemm jidħlu 200 megawatts oħra tat-tieni interconnector 2025-2026 għandna daw is-60 megawatts li huma buffer. Jista' jkun li inġibet b'dak il-ħsieb? Imma dak huwa amateurism. Mela, fis-settur tal-enerġija, inti ma tippjanax mill-lum għall-għada. Energy projects take time. Yeah. All right? Ġifieri issa, meta inti ma tippjanax, naqqast l-options tiegħek. Sawa ġifieri jekk jiena rrid xi ħaġa issa, mill-options kollha li għandi, inti ħatibda tara isma' liema minn dawn l-options ituni an immediate return. Yeah. Gas turbine ma sax tagħmilha f'sena. Sawa? It-tieni interconnector pjanajna tar talih. Mela x'inhi s-soluzzjoni biex jiena insolvi, se tħansolvi. Ħatabel patchwork. All right, solvejt. Problema li hija urġenti. Solvejta imma at what price? Ġifieri at a very expensive price, 37 million. With a solution illi hija mhix tajba l-ambjent. Sewa? 37 million, by the way, ma jinkludux id-diesel. Sewa. 4, this is dead investment. Għasu investment għalfejn. Aħna da mux rajnijom tal-generators, krajnijom.
Jiġifieri daw il-flus li nfaqna biex tuħu idea il-Prim Ministru sena l-oħra qal l-social partners wara kriżi li kien hemm ħanamlu investiment straordinarju storiku bla preċedenz daw kollox hekk laqwa fl-Ewropa kollox laqwa. Għalilhom ħanamlu l-ikbar investiment. Meta tikkumpara li qallhom li aħna ħaninvestu 50 miljun biex insaħħu d-distribuzzjoni mal-fatt li ħanonfqu 37 miljun biex nikru generators. U dak ma jinkludix, id-diesel l-operat tinkludih? Naħseb iva. L-operat tinkludih, ġifieri sakemm ikunu hawnhekk l-operat huwa covered. I stand to be corrected, ma nafx nimmaġina sakemm. Tista' tfittex inti jekk l-operat mhuwiex informazzjoni pubblika? Ma sibtix meta fittix. ċempel minn jgħam tal-lekx. Antoine, mela, dettal ta' malaj eżat. Min 40 għal 60. Mela, kemm torq għalej il-mikrofon. Min 40 għal 60 hija żieda ta' 50% mhux terz. Ekku, għandek raġun. Żgur. Għandek raġun. Alright, grazzi tal-li ġalt nħossni dejjem sit iktar ignorant. Mela, imma għandu raġun, hija qabża ta' 50%. Biex ta' Alla ħares kull sena noqogħdu qabża tkun ta' 50% għax 50% over minn 2016 law. Mhux fuq sena. Okay, over 8 years. Over 8 years. Imma meta tikkunsidra li bej 2003 u 2016 assolutament kważi ma kienx hemm qabża kienet kważi interament stabbli u mbagħad f'daqqa waħda kellna dan il-fenomenu. Minn 2016 jew minn 2017 ġuwax minn hawnhekk mhux qed nara sew. 17 kanna l-ewwel qabża sostanzjali. Ġiri meta tlestit l-Electrogas. Prattikament iva. Ġiri kważi isa kienet pjanata. Li ħajkolna dil-esplużjoni fil-talba. 2015 kanna l-ikbar ammont, jew wieħed mill-ikbar ammonti ta' planning permits. 2015. Tu ġew approvati, ġifieri dawk bdew jaħdmu fuq 2016 u 2017 dejna nħossu. Tista' tiċċekkja li għamilni għad il-biċċa xogħol nippruvaw nikkorrelaw din iż-żieda ma' żieda fil-popolazzjoni li naħseb għandha tkun. Grazzi Bonell. Hawnhekk tislijiet kbar ukoll il-Chris Bonello. Mela, tella waħda il-graf, mela, dik biex tifmu qed tipplotja il-peak load, l-average peak load ta' kull sena kontra iż-żieda fil-popolazzjoni. Sintendi, iktar ma tiżdied il-popolazzjoni, iktar se jkun hemm talba, domanda għall-enerġija u ovvjament iktar ma jsir kummerċ, iktar ma jinbnew high risers, iktar ma jkun hemm żviluppi, eċetera, dejjem iktar ħajkollok it-talba dejjem tikber. Julian? Biex inkunu totalment korretti wkoll. Kull biċċa korretti biss, biċċa korretti. Irridu nikkonsidraw ukoll f'din il-graf illi bej pereżempju 2010 u 2020 l-użu tal-elettriku fid-dar żdied għaliex pereżempju il-forns, il-hobs. Il-forns? Il-fornijiet. Il-hobs, electric hobs. Dowja il-buk tara l-elettriku. So kien hemm iktar mod partikolari heating devices li bdew jużaw l-elettriku. U naħseb dak imbagħad għandu impatt fih innifsu wkoll, ma nafx għandek xi idea rajjen x'impatt huwa bħala percentaġġ l-elettrifikazzjoni tad-dar. Ma nafx x'kelma. Tal-appliances tad-dar, eċetera, u l-mod kif jikkonsmaw iżjed versus 10 years ago versus l-impatt tal-popolazzjoni nnifsu. Average dwelling ċed isib. Mela, jiena x'taqs il-perplexity. Dik iċ-ċifra m'għandix Julian jiena, però huwa it is a fact illi jina d-dar tijaj stess biex ma nużax il-gas għal-kuker tijaj sejfer għatfall, tnatfu mal-ajr, marix namarek laħmida, ma zomma. Jina konċar moħħi li meta ħammur noqot id-dar tijaj, jina rrit xaħġa li għal-iktar sejf. Ovvjament, fej qabel kont tuża gas ma konx tuża dawl, issa nuża dawl. U l-induction hob huwa wieħed li juża ammont ta' enerġija sostanzjali tantu minnu meta niġu biex nistallaw id-djar dak it-tieħ serkit għalih. This is a fact. Another fact is l-electric cars. Sewa, ġifieri jiena electric car għandi, all right?
kelli upgrade dar tiegħi minn single phase għal 3 phase. Sewa. Ġifieri jiena hawnhekk minn ixijat dawn huma fatti. I will not say it's not true. Mhux hekk. However, xi ħadd ma kienx jaf li dawn ħejġru. Ġifieri, again, back to planning. Sewa, ix-xogħol tal-Eni Malta huwa da that you plan ahead. U mhux minn dis-sena l-sena oħra ta'. Huwa naħseb li l-inkapaċità totali għandna f'dal pajjiż biex. U mhux hekk biss. Naslu għall-pjan. U mhux hekk biss. Yeah. Aħna għandna il-commitments mal-Ewropa ta' kemm għandu jkun electric cars. Sewa. Konna titkellmu l-ewwel. Sa ċertu data. Sewa li għadna ħafna lura minna, imma diġà tinwaħlu għal il-Prim Ministru fl-electric cars. Come on. Ġifieri, assolutament inti jew m'għandekx idea ta' fejn iridu mmorru. Li naħseb jaf iridu mmorru li m'għandhomx idea kif jaqdu dawn l-affarijiet flimkien. Ġifieri inti mhux inbilli tissetja targets. Sewa. So that is number 2. Number 3, il-popolazzjoni li jurejtu intom, ġifieri dik tikkonferma li ilna ngħidu, and this is not about being populista, John. Ġifieri jiena kont ma' Mirjam dil-ġimgħa provat tinżel it-triq li dan huwa diskors populist. Mela għax nitkellem fuq iż-żieda fil-popolazzjoni tal-pajjiż u l-effetti tagħha fuq id-dranaġġ, fuq l-istress tagħna ġdid it-traffiku, fuq il-fatt li għandna l-infrastruttura tagħna qiegħda tfalli sptarijiet, enerġija, dak qed inkun populist. Ġifieri x'qed tippretendina jiġu dal-affarijiet jien bħala politiku. Huwa fattur minn ħafna li wieħed irid jiddiskuti u jrid jieħu konsiderazzjoni meta qed jagħmel pratikament meta jipproġetta s-sistema tal-enerġija tiegħu. Ġifieri mela, għandna kif qal Julian the electrification of our homes. Sewwa, u dik hija intenzjonata biex tiżdied, mhux biex tonqos. Electric cars ukoll parti minna, popolazzjoni, imma hemm element ieħor li huwa t-tibdil fil-klima. Li jagħmel il-pjaneta tisħon iktar u b'konsegwenza nużaw iktar lazy. Issa meta ħareġ dal-fenomenu John illum? Mhux hekk. 2013 ħareġ meta tella Labor. Dal-fenomenu. Da ilu magħna 20 snin. Mhux hekk. Jiġifieri dawn l-affarijiet kollha huma kollha fattur tad-diżastru li ninsabu fih s'issa nitkellem fuq ġenerazzjoni sewwa u għalfejn ngħidlek jiena illi huwa evidenti li jgħidu x'jgħidu għandna wkoll problema ta' ġenerazzjoni. Kif ħan ippruvaw għamma? Għax bħalissa li għandna huwa ħafna biċċiet ta' evidenza illi jiġdu illi jista' jkun dik hija problema. Ġifieri dax tara generator, l-lera għallhom isma' jekk ma tunix dal-generator jaf ikollna daw il-problemi. Għajrek, hemm mod materjali li jiena b'xi mod nista' nikkwantifika, hemm xi biċċa għodda li tista' tgħidli jew hemm xi ħadd li jista' jmur jagħmilna audit tal-inġinerija biex jgħidilna isma' qiegħed hemmhekk hemm problema tal-ġenerazzjoni. Biex kif ħankun nafu l-verità? Il-verità mhux ovvja jekk daw ġabu l-generators. Hija probabbli. Imma hija probabbli. Kieku jien ma kelli bżonn iktar domanda. Kieku ma kontx qed nibża li Ma forsi dati bassar li fil-futur ħajkolna daw il-problemi, allura jgħid isma' ħanaqbad unġib dal-generator issa, ħalli fil-futur ma jkollix problemi. Forsi, mhux bil-fors, mhux imbilli għandu ġab il-generator issa jfisser li għandna problema issa. Però meta tara dik il-graf, faċli tajt del-waqt ħajkollu l-problemi, del-waqt ħajkollna daw il-problemi. Forsi jekk m'għandix il-problema ta' ġenerazzjoni illum, b'sentej oħra żgur, b'sen oħra żgur. Jiġifieri jiena nixtieq nkun naf għalfejn aħna m'hemmx jew jekk hemmx mezz li aħna nitolbu li isma' xi ħadd irid jidħol hemm ġew indipendenti u jgħidilna hemm problema ta' ġenerazzjoni jew m'hemmx problema ta' ġenerazzjoni. Flimkien mbagħad jekk jista' jgħidilna wkoll kemm qed nixtru units mingħand dak u mingħand ieħor kemm qed inħallsu, jekk nistgħu jkollna naqra informazzjoni, jekk tistgħu tifqu forsi għal darba titrattawna ta' qatta qebet qatta ċwix, jista' jgħidulna lil Madonna tridu tagħmel Madonna tridu u ma nżommukomx accountable jekk nistgħu nibdew xi darba minn hemmhekk, inkun grat ħafna. Mela, aħna spjegajna x'in il-peak load jew x'għamilna. Le, ma naħsibx li jekk li spjegajnija kompletament. Qed nonqos milli nagħmel xogħli u l-obbligu tiegħi lejn dan il-pajjiż.
Jiddispjaċini għafru li, ħanerġaw, ħanamlu rewind zaħira. Għaw, ħafna xi tajt John fuq da suġġett, Iva, qed nipprova għalija kien vera impenjattiv dan il-podcast, ta' xina hemm ħafna affarijiet li għandi ħafna interessi fihom u speċa ġo dawk il-konverzazzjonijiet pjuttost bistint orientat affarijiet ta' inġinerija le, imma ħadd ħafna pjaċir li sirt naf daw l-affarijiet kollha dwar il-pajjiż tiegħi. Mela, tispjega naqra x'inhi peak load jekk jogħġbok. Il-peak load hija il-massimu ta' enerġija kwantifikata f'megawatts li at any point in time jirreġistra l-pajjiż f'sena. Okay. All right? All right. Ġifieri ħafna drabi tkun fis-sajf. Sewa. Però aħna żewġ peaks ikonna, waħda fis-sajf għax kulħadd ibda jixel kollox biex jifriska, Sewa. u jkollna secondary but lower peak fix-xitwa biex in-nies jissaħnu d-djar. Sewa. Issa, two things. Inti tippjana, ċowe, you have to make a forecast ta' dik il-peak x'ħad tkun. Għalfej? Biex inti kollok il-ġenerazzjoni biżejjed. Biex inti tkun żgur li għandek ġenerazzjoni biżejjed. Mela, il-peak massimu li qatt kellna aħna kemm kien 649. Mela, aħna kemm aħna kapaċi niġġeneraw? Mela dik trid taqqat inti. Dawk in-numri li konna qed nagħmlu fil-bidu. In-numri li konna qed nagħmlu, però ma dawk ma nkludejniex. Mela, qed ngħidu il-152. 152 ta' fuq Delamara. l-screen, konsajlek tal-aħħir. Mela, il-152 plus il-205 plus il-200, sewa, li dawk flimkien plus jem tagħhom kif jgħidlek. Musta ngħid min. Jiġu 200, 400, 552 madna l-urem. Issa mbagħad għandek Delamara 2A u 2B, mela dawn huma gas turbines. Sewa, Mhux gas turbines għax jaħdmu bil-gas, sewa, jaħdmu bid-diesel. ok. Okay? Dawk ma tagħna Dawn huma tal-Ena Malta. Ok, ħarsaqlek naqda. Però ftakar li l-Ena Malta mhux kollha tagħna. 2/3 baqgħet tagħna. Tagħna l-kol kienet inkludi ċ-Ċiniżi, ma konx naf. News flash. Mela, Delamara 2A u 2B, okay? Dawk ikunu stand-by. U tista' tispjega stand-by ikunu Ne, jiena stand-by informati li daw qed jintużaw. Okay? Bil-forsa jintużaw jekk din hija sitwazzjoni. Ġifieri bħalissa hemm bżonnhom u qed jintużaw. Daw bejnietom skont ma sebtiena jiġġeneraw 180 megawatts 90 total. Ma nafx jekk hux 90. Skont ir-rapport tal-awditur ta' l-Electrogas, għax ir-rapport tal-awditur għamel breakdown ta' daw il-units kollha. U qed jgħid li Delamara 2A 74 u Delamara 2B 110. Da skont ir-rapport tal-awditur ġenerali. 74-110, u hija mekani 180. Ok. Eżatt, eżatt. Daw bħalissa jintużaw. Waħda minnhom tintuża wkoll għal dik li ngħidu la cold start. Ok, ġifieri meta ikonna complete shutdown, inti ma tistax tibda with a fossil fuel. Sewa, u allura jibdew b'dawn il-magni, anke l-oħrajn fossil fuels, tamma s-sistema differenti, għalli jibdew b'daw il-magni biex jibdew jistartjaw the basic equipment li eventually mbagħad jistartjaw l-affarijiet l-oħrajn. Understood. Dik iġibna għal 732 jekk qed nagħmel il-mezz sew. Mbagħad hemm turbin oħra żgħira l-Marsada, ma nafx hekk qed tintuża. Hija wkoll diesel base li hija 37 megawatt, ma nafx hekk qed tintuża. Għala Ġuli nisja jirranġa in real time, id-diagram in real time. Ma ħafna drabi di tal-Marsa tintuża biss cold start ukoll. Cold start hija sofarina sewwa. Ok, biex tqabbad. Sofarina biex tqabbad affarijiet ikbar. Sewa. Mela, ġifieri qed ngħidu hawnhekk aħna għandna il-kapaċità tagħna biex niġġeneraw l-enerġija hija ta' 732 megawatt. Naqblu? Mela, meta kalkulajta ġiet 737.8 u mbagħad qed inżidu tal-Marsa li Tal-Marsa naħseb aħjar ma. Ok, ma 77.8, però jiena ċifra li dejjem smajt kienet 800 ċaġa. Jista' jkun li
minn għalija li smajta u jena zbaljat. Ġifieri, Le aħna 830 fil-fatt kienet kwotata minn Jonathan Cardonek minn is-sejr żball, is-CEO li preċedi l-surfava, sewa. fej għal he reiterated the new peak record load of 624 megawatts was still short of Enemalta's overall generation capacity of 830 megawatts. Taħseb li qed jagħmel speċjal il-logħba daqsxejn qari għali jinkludi s-solar, pereżempju, hemm ġew biex jgħid. Le aħna hawnhekk maħniex qed ninkludu parti mir-renewables. All right? Għax il-renewables ma tistax tistrih fuqhom bil-lejl mhux se jtuk daw, u dawl ħafna mid-drabi bil-lejl qed jinqata'. Dawk ituk matul il-ġurnata ovvjament, għax aħna mostly based on solar, m'għandniex wind sissa. Imma jittieħed percentaġġ minnhom. All right? Okay. All right. Imma huwa okay, mela, aħna għandna kapaċità kieku nħadmu l-impjanti kollha u l-interconnector f'daqqa għandna 737 megawatts li mhumiex il-bot ħafna minn 649, Kieku jiena ma nafx. Ikun inkwetat ħafna kieku jiena fidejja li mmexxi l-ġenerazzjoni ta' dal-pajjiż. U m'intix tassumi xi ħaġa. Inta tassumi daw kollha jaħdmu. Le mhux hekk għalhekk qed ngħidu għalhekk qed ngħidu mhux kollha jaħdmu il-ħin kollu spiex. Full capacity, jiġifieri għalhekk huwa evidenti illi we are having also a generation issue. Biex aħna nkunu komdi, jiġifieri jekk inti tispiċċa bwieħed illi huwa dawn għal xi raġuni, ħsara, whatever, unplanned sewa. Right. You're in serious Yeah. Do. trouble. Yes, that one. Biex ma ngħidx oħra. Yes. Mela. Problem of a generation. Wop. Mela, issa, ħanaddu għal-parti fej allegatament għanna l-problema. Għawek għawda għad disturbazzjoni għawda għaffariet li tafxaw għaw ħafna mistoqsijiet illi qed jirrifjutaw illi jwieġbu. Għaw ħafna nuqqas ta' kjarezza u għaw ħafna ħabi mill-ċittadin illi qed jiffinanzja dan kollu bla raqtax binu u ma ninsewx bil-futur ta' tfal tagħna ma. U hija. Mela, il-ġenerazzjoni għaddejnija, all right, ħana dus distribuzzjoni. Mela, li hija t-tieni fil-lira f'dak id-diagram glorious illi fassal għalina l-intrepidu Julian Vella. Issa, dan għandu żewġ networks ġofi. Nistanek xi ħaġa qabel moral din? Bil-qalb kollejja. It-tin interconnector, it was already on Enemalta's generation plan. Sewa. Taf meta? 2006. Okay. Ħantik da dokument. Dan huwa mela ħantijulek hawnhekk jitkellem fuq 2 cable links, 2 interconnectors. Ġifieri. Okay. Ġifieri kien hemm deċiżjoni illi it-tien interconnector ma jibqax fast tracked. Yeah. Sawa? Biex is-sajġi installat kemm sentejn oħra. Ħajidħol fis-seħħ. Imma fil-pjan tal-Enemalta ta' 2006-2015 kien hemm diġà id-direzzjoni, id-deċiżjoni illi nagħmlu t-tieni wieħed. All right? Ġifieri, u tantu minnu illi il-preparamenti kemm fraguża u kemm fil-matab fej jidħol il-kejbil misqallija. Forsi għalek mur hemmhekk fis-sajf il-Prim Ministru qed jitqgħu biex jibda jagħmel il-pedament u Just asking. Sewa, ġifieri dik għandna tnejn kien hemm 2 pjanati, mela intajtek il-generation plan. Is-sejħa tal-ewwel interconnector, it-tender, titkellem fuq an option for a second similarly rated interconnector to be completed by end of 2015. Iġaħat fl-Enemalta mit-2013 il-qoddim id-deċida
li ma jkompli ximxi ma dal-pjan. Għanna deja meta eżatt ġi it-terminat dal-pjan jew ġi imbiddel daqshekk drammatikament? Ma stax ngħidlek għax meta l-Ena Malta ma għamlitx il-pjan reviżjoni tiegħu, ftakar li r-Rews ma għamlu xejn dwarha. Ġifieri daw għaż biss għamlu pjan. Ġifieri x'qed ngħidlek, di tal-generators illum fil-power station, kiekum xejna ma da, Sewa. daw 37 million and co, konna nifrankaw. That is my point. It's a fair point, I would say. Mela, nistaw naqblu sa' sistema ta' distribuzzjoni. Yes, sir. Mela, il-sistema ta' distribuzzjoni hija maqsuma f'żewġ networks u xek, high voltage u low voltage. Yes. Qed nitkellem b'mod bażiku ħafna, b'mod ġenerali ħafna, all right? Mela, issa, tispjegalna naqra tinna naqra spjega. Mela, inti għandek isu 4 major nodes, all right? Għandek power station, ovvjament, li tkellimna ħafna fuqha. Yes. U mbagħad għandek dik ngħidulu distribution center, Yes. DC. U mbagħad għandek step down the line substation sakemm tasal għal fort node li għad-dar. All right? Issa. Il-high voltage mill-power station joħroġ 132 kV. Kilovolts, okay? Dak jidħol ġo distribution center. Dak jiġi stepped down il-voltaġġ. U mid-DC tista' toħroġ jew għal DC oħra u minn 132 kV tinżel għal 33 kV, Sewa. jew tmur għal ġo substation. Sewa. Fej f'dak il-każ tinżel għal 11 kV. Però jekk hux 132, 33 u 11 daw kollha konsiderata high voltage. Okay. Aw min jgħid l-11 hija medium voltage imma ħafna drabi xorta jużaw il-kelma. Right. U bat mill-11 kV imorru għal substations u mill-substations Hemmhekk jerġa' jwaqqal voltaġġ transformers. they step down again. They step down jekk għandek single phase 2 volts, Okay. jekk għandek 3 phase 400 volts. Għandi ċajta lik. What did Ryan's What did Ryan's substation Pjanata jisadi, pjanata. għax għattilu waqt li kontet waqt li għatti profan f'daffariet najt daw il-kretinati u koll. What did Ryan's substation say to Miriam's substation? Please step down. Daqsek, nista nirtira u ek. Jina il-ħat l-apiċi tal-karriera tijaj minnaw iktar il-fuq mandi imkien fejn immur, pero għan istokta xort. Nistaw down nerġaw tajba, lura step l-ġrejt down korrenti, tajba. please. Current affairs. Mela, fej edha l-problema? L-auditur qal? L-awdur għal-edha fil-high voltage. Alright. Ġifiri mill... Mela ġolina diagram, Ġiljan? Għandkom diagram. Ma. Ok, mela, ġviri il-problema edha qabel ma laħqet il-substation, ġviri edha ximkien bejn il-ġenerazzjoni u d-dar tagħna. Ximkien fin-nofs hemmhekk qabel le, il-ġenerazzjoni u s-substation. Proset. Issa, ximkien hemmhekk hemm il-problema. Nafu preċiż fejn il-problema? Kullimkien. Kullum kien. tajjeb. Anzi, ħani korreġu ruħi. Sewa. F'ħafna postijiet fejn l-infrastruttura ma saħħitx. Ok. Issa, issa. Dik xi tfisser two things. One, jew għandek cables illi ilhom ma jinbidlu. Zof moħħok illi situazzjoni gravat ukoll minħabba li l-cables dejjem mobbijin, Ok. kif jgħid il-Malti saru ħommhom. Però wkoll illi m'hemmx dik li ngħidula l-N-1. L-N-1 ma tapplikax biss fil-ġenerazzjoni, tapplika fid-distribuzzjoni wkoll. Ok. Ġifiri, Spiega per eżempju, jekk għandi mid-DC cable għal substation, sawa, jekk dik il-substation miex ring, sawa, ġifiri tibda mid-DC per eżempju, tmur substation, u daġa sbiċċa DC. Jekk edha titma cable wieħed biss u tiqafem, Ekku, aha. jekk dak il-cable itir, dik il-substation is out. Sewa. Ma stax titmaħħa minn ximkien ieħor.
Meta nitkellmu rinforzar ta' distribuzzjoni dik hija waħda mis-soluzzjonijiet. U meta tajt tapplika il-prinċipju tal-N-1, għandek naqilma hemmhekk għax isa għandek naqa xerqa. Thanks. Meta tajt tapplika il-prinċipju tal-N-1 fuq id-distribuzzjoni, jiġifieri inti toħloq sistema ta' distribuzzjoni li tiflaħ iktar milli ovvjament se tgħaddi minn ġovija. Mhux tiflaħ iktar, biex tiflaħ iktar titkabbar il-kobor tal-substation, il-kapaċità tagħha. Sewa. Li qed nitkellmu qed inżidu reżiljenza. Okay. Iġifieri. Jekk imur xi ħaġa f'dak il-kejbil f'dik is-substation, jien issa qed magħha minn kejbil ieħor. Okay. U l-business jibqa' għaddej. Alright. Okay, li tiffidja minn posti differenti. Kieku tinvesti sew, għax imbagħad hemm li ma investejniex. Ma l-Awditur Ġenerali sab illi tul ma nafx l-periodu, sa forsi tista' tispeċifika inti, l-Ena Malta naqset mill-li tonfoq il-flus li kellha tonfoq fuq il-high voltage network. Għalija bħala bnidem li jiena speċa f'dan il-qasam li naf xi ħaġa jew tgħid dwar kif joperaw il-politiċi, hija stramberija assoluta illi politiku jkollu budget u dak il-budget ma jifqawx. Biex ovvjament jidher li qed jagħmel xogħol u jkun jista' jgħid mal-kostituenti ara kemm għamilt xogħol, jaqta' żgarella, jieħu r-ritratt, jagħmel news feature, biex dak huma affarijiet li l-politiku biex jgħix għalihom. Is-soltu politiċi jgorrux m'għandhomx biżejjed budget. Eżatt, allura għalija hija xaġa verament stramba li għaddi ma nistax nifhem kif politiku kellu budget u l-leader li kien budget pjuttost imdaqqas illi m'utilizzax. Ġifri għandi ċifra u jiena, ok? Da l-istudju sar me 2014 sa 2013. Ok, mela, 2015. Sa 2023 immaġna. Sorry, 2023, skużan. So. 2015 at night x'kien hemm allokat għal high voltage. Ok. All right? X'mbagħad hemm low voltage imma hemmhekk low voltage isu għamilnieh xogħolna bejdu. Hemm xi oħrajn ta' voltage, stability, etc. Ok. Ġemata nibdew għegru għandi voltaġġ baxx u voltaġġ. Dak ġejja mis-substation. Imma il-problema li sab Hija fil-high voltage. Mela, daw kellhom pereżempju 2015 il-budget kien 22.9 million. Yeah. Nefqu 12.7. In-nofs. 2016 kellhom 23.7. Nefqu 17. Okay, 6 million inqas. 2017 kellhom 28.4. Nefqu 19. 9 miljoni eqqas. Ok, qed nifhimha trend xi. 18, 19, 20, 21, 22. Is-sena l-oħra 2023. Aha. Meta kellna kriżi. Kellhom 11 million nefqu 5.7. Vera stramba madonna. Ok, mela. Jiena fala ta'. X'inhi raġuni? Kif qed niġu Jiena li there's two reasons. Tas kemm naħlu flus, bro, fis-sens. Kif qed naslu biex ma nonfqux, hija stramba ħafna. Jiena li hemm żewġ raġunijiet. L-ewwel waħda ma kienx hemm kien hemm nuqqas ta' pjanar. Ġifieri dawn marfux illi dil-parti tal-infrastruttura dajfa. Mela that's a weakness. Yeah. All right? Dik hija point number 1. Inti suppost kun taf l-istat tal-infrastruttura tiegħek mhux hekk. Jekk ma tafx. Ġek tajli naf. Jien ma nafx li d-dar tiegħi qiegħda f'sitwazzjoni ħażina, kif jista' ma tafx. Mhux hekk. One, lack of planning. 2, raw illi dan is-settur mhux ta' priorità. Tinsiex, għawek kien nitkellmu periodu ta' 10 years, 2014-2023. Ġveri, fil-bidu kellna lil Konrad Mizzi. All right, 2014 ma nafsa meta, sa xi 18, forsi ta' il-neżat. Xum batut keċċa wara l-Panama. Umbat kien hemm perjodu żgħar daħal Joe Mizzi Ministru. 2020 daħlet Mirjam Dalli. Okay? Konrad Mizzi assolutament
ma kellu l-ebda interess fid-distribuzzjoni. Ma kellux interess potenzjalment personali għetajt inti. Saħna maħnix tfalija, ġuri. Somma jena d-nizajra, jena Zaza. Firzaziti. Zaza. Da moħħu kien Generation, Electrogas, l-istejer kolla li maġavin Sofija. Memużo maħħa, One. Montenegro. Sa forse nġu għal-Wind Farm. Għax Montenegro taħt l-Malta u koll, kien għandik. Forse nġu għaftit u koll. Forse ndurona aktar tard, Ġuri, under Konrad Mizzi, da assolutament priorità zero għawnek. Pero di trend bat komplet taħt u koll, eventualment Joe Mizzi u Mirjam Dalli. Ġuri, dal-underspending by half u evidenti illi this was not a priority. Ok, ġuri, da falliment totali. Dik number one. Number two, Ma politikament suicidali, ġiviri. Ġiviri, inti taħseb li da huwa konsekwenza ta' xaħat li mux għat jifem il-situazzjoni ġili. Għaxek jiena politiku u għet nifem il-situazzjoni ġili, kolli panik kbir biex nonfoqobda, biex li intejjeb il-sistema ta' distribuzzjoni, għax naf li fl-ħar mill-axar il-ballum saqajja se jaqa. Problema li li- se jkolli bżon ingesti għad biex xol u taf tiswin il-karriera. problema li l-krizi faqqet sena l-għaddit. Imma tista' tanticipaw il-kriżi, inti tara. Mux ovvja. Ija, I mean, faqqet fis-sens. Ma nixax ngħid they didn't see it coming. Ma kien hemm ħadd l-Malta li prova jwissi l-uċċello del mal-awgurio, the canary in the coal mine xi ħadd li bat fucking memo il kulħadd tisma' bro, da ħadd jaqa' kollox ta. Ma kien hemm xi tip ta' aġenda x'imkien u xi tip ta' minuti x'imkien fejn xi ħadd wissa fl-ebda punt xejn. 2021 aħna minna pjan tal-enerġija. Aħna n-nazzjonalisti. Parti Nazzjonalista. Sewa. L-Oppożizzjoni. U għada mill-affarijiet kienet tisħiħ ta' distribuzzjoni. 2021. Kontu iktar dettaljati minn hekk, kontu iktar isma' għandna bżonn intejbu s-sistema ta' distribuzzjoni għax il-kollas huwa imminenti. Kenna sensiela ta' proposti. All right? Da kien il-pjan. Ok, teħti twila. Da insertajt kont jiena kellim tal-enerġija, meta miltu. U waħda mill-affarijiet kienet 2021 mux xismu, kien mux market. wara ġi Mark. U Mark għamel numru ta' proposti sena għaddiet, nixtieq ikonna l-ħin nimorru fihom. Għax huwa fejn nistgħu nagħmlu differenza kbira. Waħda minnhom Il-proposti huma importanti ġifieri wara da kollu, wara dellu ġeħtara skolla jena nippretendi li inti ħajkollok xi soluzzjonijiet, xi tip ta' viżjoni biex aħna nifmu kif ħanoħorġ minn dit-toqba. aħna kenna, all right, further investment in dakinhar semmejna low voltage aħna. Ok, Distribution network for adequate and stabilized voltage levels. Dak iż-żmien kienet ikonna ħafna rapporti dwar ħafna nies li kien qed ikollhom servizz mhux stabbli. Inti l Malta. Intom il-low voltage, hemmhekk għatu mhux il-high voltage. Hawnhekk il-low voltage. So, imma il-problema high voltage. Imma inti tifhem illi kemm diffiċli jiena jkolli dejjem din l-informazzjoni. Spjegajt li ġir PQs, jaħbulek u da, ġifieri jiena m'għandix fil-pożizzjoni ta' Mirjam Dalli li għandi l-lussu għandha dawk il-konsulenti kollha, għandha l-inġinier kollha tal-Ena Malta, itu għad l-informazzjoni kollha. Ma tkomx esperti fil-partit li jistgħu jagħmlu dan tip ta' tbassir. Imma you need the actual information. You need the data. You need the data. If you don't have the data, sawa. Kemm qed isir xogħol, pereżempju din mela, kemm qed isir xogħol, jiġifieri kemm infirex iktar cable ġdid, kemm iġġeddet minn dan il-cable, dawn huma ħwejġ li huma pubbliċi. Ma sibx li huwa misteru, nasib kif saqsejtu għal Mirjam Le, Mirjam għattajt, għamlet xi 70 km, illa ta' 70 km, saħħa jagħmel xi 60 oħra. Eżatt, ġifieri nasib li kienet sa tostora minnkom kieku saqsejtu għal smat nippruvaw nagħmlu kalkolu aħna ta' x'għandna bżonn. Intom minn dal-ostra cabling kemm għamiltu minnu fis-sena jekk jogħġbok. Kien tgħidilkom naħseb. L-ixu mhux il-cabling, l-ixu hija li tittara l-fatturi kollha. Ġifieri tgħidlek commercial sensitivity. Imma inti kif tippjana l-futur? Skont kemm id-domanda. Mhux ġenerazzjoni qed ngħid issawwek jiena, qed ngħid
distribuzzjoni. Sewa. U dik toħroġ mill-ammont ta' units li jiġu mibnija minn numru ta' fatturi. Sewa. Ħafna minn dik id-data hija fil-fatt pubblika. Mela kemm ħajnbnew units pereżempju fis-sena, inti tista' tmur fuq il-PA eżerċizzju li ġili għamilna u tara li ħarġu kull sena pereżempju imqasmin insomma jkunu bis-sena dak dis-sena ħarġu dawn l-ammont ta' units dawn huma appartamenti f'dawn ir-reġuni u eċetera eċetera. Saqsi il-NSO naħseb it-tik idea ċara ta' kemm hawn nies irreġistrati f'Malta. Naħseb illi wieħed jista' jagħmel tbassir approssimattiv ta' bej wieħed u ieħor fejn sejjer il-pajjiż u x'għandna bżonn. Imma it's easier said than done. Ġifieri ifhem illi tant stat mhux immettu il-bar ta' wara l-kantorija huma affarijiet komplikati moħħok u sa forsi f'xi ħin fil-programm nitlu għaliha in-nuqqas ta' riżorsi li għandna dispożizzjoni tagħna bħala oppożizzjoni. Le, din hija problema naħseb ġenerali l-Parlament. Naħseb il-Parlament ma kellux bżonn iktar nies fil-Parlament, naħseb għandkom bżonn tkunu ħafna inqas nies fil-Parlament, però li tkunu mamra ħafna ħjar, titħallsu ħafna ħjar. Taqbel li għandkom titħallsu iktar inti? Ara ħanajlek. Din hija domanda illi ma rridix tittieħed out of context. Ir-risposta tagħha. Sewa. Irridu nassiguraw illi we get the best people running for politics. Agreed. 100%. Agreed. Per eżempju, ma jistax ikollok chairman ta' awtorità jaqla aktar mill-Prim Ministru? Kważi għalija dak l-argument huwa besides the point. Jiena nixtieq illi in-nies li qed imexxu lill-pajjiż li qed jieħdu l-iktar deċiżjonijiet fundamentali li jampattaw l-iktar nies ikunu l-aqwa nies. Issa kulħadd jaf li inċentiv, forsi mhux l-uniku wieħed, forsi vera inti jkollok għal qalbek il-pajjiż u titmexxih il qudiem u rid ikollok din bħala parti mis-CV tiegħek illi naf tejjib tis-sistema tat-trasport tal-pajjiż. Però inċentiv li kulħadd jaf x'inhu huma wkoll il-flus li inti tgħix ħajja komda fl-aħħar mill-aħħar perswas li tkun ministru ħadd tissagrifika ħafna u ħafna mill-ħin tiegħek, ħafna mill-ħajja tiegħek, forsi tolqos fil-familja tiegħek, eċetera, eċetera. Ħafna skrutinju pubbliku. U dik jiena nħoss illi għandha tiġi inċentivata billi anke titħallas li hija din. Jekk aħna rridu nattiraw l-aqwa nies. Sewa. U l-aqwa nies illum huma esperti f'suġġetti varji. Ippunta lek jisu ġwara. Għamiltek jiena. Waqaf. Issa, xemx jattirhom li jitlu fil-politika? Bħalissa mhux ħafna. Issa, but this is not only about money, all right? But it's also about money. It is part of it. Yeah. It's part of it. Għaxina dejjem nemmen illi il-politika tidħol fija kif qed inti sagrifiċċju kbir, però inti għandek sens illi you make things better, whatever the subject is. Sure. Imma inti temmen li għandek titħallas kif jixraq jekk inti qed tieħu dik ir-responsabbiltà kollha. Most definitely. X'taħseb li għandha tkun paga ta' Ministru? Mhix xi ħaġa li ħanajlek ċifra hawnhekk jiena. Qatt ma ħsib dwarha? Mela inti għat li pereżempju chairman jew CEO ta' organizzazzjoni jew ta' xi xatt li CEO Awtorità, per eżempju. ta' awtorità li jaqla jinnaf mit-telf pereżempju. Per eżempju, Edward Cicluna, very topical right now. Jaqla 11,000. Gratefully so. Jaqla 11,000. Biex jibqa' d-dar bro, tifqanix. Mela. Inti taħseb li Ministru għandu jaqla 11,000 fix-xahar pereżempju? Ministru għandu responsabilità kbira wkoll. Tweġibniex ta' politiku. Li jiena irrid infehmek hija din. Tal-pajjiż minħabba kif żviluppaw l-affarijiet dawn l-aħħar snin, sawa, donnu il-politiku m'hemmx apprezzament. Sawa, tal-fatt li għamel sagrifiċċju kbir. Tar-responsabilità kbira li ġor. Sawa? U jiena nsiba diffiċli nifhem illi kollok per eżempju chairman ta' ċerti awtoritajiet li mhux għanilek m'għandhomx responsabilità għandhom. Imma jekk inti chairman ta' taħt ministeru u l-ministru huwa responsabbli minn 4 awtoritajiet. Kif inti taqla aktar flus? Cumulatively ma jistax ikun li jkollok responsabilità ikbar minn ministru.
Jiena naħseb, jien minix ħantik ċifri, John, ġifieri tista' saqsili 20 darba dil-domanda. Però taħseb li għandkom titħallsu iktar. Però jiena naħseb illi parti, però mhix biss kwistjoni ta' flus li jiena nemmen illi m'hemmx rikonoxximent biżejjed anke finanzjarju, naħseb huwa parti minna, però mhux biss. Hemm lixu tal-full time u part time. Sintendi. Ġifieri. U innuqqas ta' risorsi li jkollkom madwarkom. Ġifieri jiena naħseb li fil-verità jkollu saqsi li nista' nkun skiettu I have no skin in the game. Jiena naħseb li ministru għandu jaqla daqskemm jaqla innaf CEO f'kumpanija imdaqsa, ġifieri għandu jaqla innaf 100,000, 120,000. Il-Prim-Ministru ovvjament iżjed u ugwalment importanti illi kollu tim madwaru jekk naf it-tali jkun il-Ministru tal-Enerġija kollu tim ta' enġiniera, xaħat li jinkwieta fuq l-innovazzjoni fej sejra d-dinja, xaħat li jtiħpariri, speċa irti kunem nukleju b'saħħtu bħal meta inti kollok kumpanija, kollok għanna il-diretturi, bord ta' diretturi kollhom biex l-expertise jew il-missjoni differenti tagħhom, però kollox jitma lejn l-aħħar l-għan aħħari tal-kumpanija li jkun li biex dik il-kumpanija qudiem. U Malta għandha opera bl-istess prinċipi. Imma mhijiex biss kwistjoni ta' ministrija. Ġraħna. Le, u anke l-oppożizzjoni, mhux hekk. Le. Mhux hekk. Il-kap tal-oppożizzjoni huwa full time, pereżempju, imint għandek ħafna deputati huma backbenchers, ġi għandek id-deputati kollha tal-oppożizzjoni li fil-kap tal-oppożizzjoni huwa full time. All right? U għandek numru ta' backbenchers miftit li fadal għax dawn l-ikbar kabinet fl-istorja, miftit li fadal. Hemm numru li jaħdmu ma' rasom, awtorità, eċċetera. Jiena issa inni fit-tielet leġislatura tiegħi, din hija t-tielet darba sewwa. U niltaqa' ma' deputati oħrajn barranin minn Malta. Malta fost l-uniċi, jekk mhux l-uniċi, membri parlamentari li qegħdin part-time. Issa għandu jkun hemm l-għażla, we can discuss it. Però trid tifhem illi lixu li inti tibbilanċja max-xogħol tiegħek, max-xogħol parlamentari. Ġifieri ġejt hawn illum jiena preparajt għallum biex ġejt, ġifieri ħafna mis-suġġetti nkun nafhom. Imma numru ta' ċifri, you need to freshen up, sewa, ma tibqax tiftaħar kollox, ġuri. Lew, konversazzjoni twila, u hekk ġifieri. U s-suġġett huwa heavy, imma ġifieri jiena preparajt ħafna biex ġejt hawn illum biex inkun nerġa' up to scratch. It takes time. Imma xorta fix-xogħol tiegħi jien li llum naħdem għal rasi, llum ħadd mix-xogħol tiegħi jiena. Mhux inti taf għax ixtħalt, il-punt mhux dak. Il-punt huwa, jekk aħna rridu nattiraw l-aqwa nies. Mhux hekk. The best brains, okay? F'setturi differenti. Sawa inġiniera, tobba, avukati, whatever. Is-setup kif inhi. Assolutament ma tinċentivakx biex ma nsemmix ukoll in-nisa. Jiġifieri in-nisa illi huma ukoll fil-Parlament, speċjalment f'soċjetà fejn għadna nemmnu, mux għadna nemnu, ta' mux kullħat ħalli ma niġġeneralizzax. Fejaw min jaħseb li l-mara tibqa' ġew responsabbli ta' tal-familja. Sewa? Għan-nisa hija kważi iktar diffiċli xi drabi. Jiena il-mara tiegħi taħdem. Sewa? Imma nifhem li rid inġor il-parti tiegħi tal-familja, obviously. Imma għax ħajti jiena involut fil-politika hija iktar hektik minn forsi xi ħadd normali. U għallura sib iktar sosten mill-mara għattajt? Bil-fors, imma jina naf li nitfaktar pis fuq wkoll. Mhux hekk. Mhux hekk. Alright, mela. Ġifieri, meta nitkellmu fuq pakket, this is my point that I want to drive, xi ħaġa holistika, ma sax tieħu tittieħed out of context, u irridu nħarsu lejn il-pakket kollu biex naraw illi ikonna deputati li ġew mejjuna tim professjonali. Jitħallsu dak li xiraq lilhom ikkumparat ma' xogħlijiet oħrajn. U kumparat mal-responsabilità li aħna li ġorru nitolbu minnhom. Imma mbagħad mhux tagħmlu da xogħol la pazza toħallukom għandna dejjem xejn mhux xejn. 100%. Ġifieri jekk ikun hemm reviżjoni sewwa u jekk inti tażel li ħadd mur membru parlamentari full time, u mbagħad ħoj m'hemmx konflitt ta' interessi, Mhux hekk u l-istrinġenti jekk inti tażel
li ħatmur għal full time u għax full time issa il-paga finanzjarja tola, jittu hemm more stringent accountability illi jekk inti committed issa għal dan il-xogħol, committed 100%. U ikun hemm xtajdilhom konsegwenzi serji għal min jinqabad li jkollu konflitt ta' interess. Mela, lura għal konversazzjoni tal-enerġija, issa di meta ħarġet? Satejlu. Satejlu tħabbar illi Edward Cicluna will only receive half pay as suspended central bank government. Tilkutawx, boys and girls, 6,000 bis biex jgħatu dar ma jgħamil xejn. U-turn helwa dej, no? U-turn helwa. Għalfej tajt U-turn. Għax l-ewel, meta tkellem Prim Ministru għalli ħajjieħu il-pakket finanzjarju kollu. Issa ovvjament kien hemm backlash ġustifikata. Sewa, dik tafala half pay issa għax minn ġieli kien f'sitwazzjonijiet bħal dawn ħaddim ta' ċivil ikun half pay. U ovvjament kellu appror minn nies oħra speċa aħna li lna mhux hekk trattajtuna għalfejn titrattaw Apparti il-messaġġ li tibgħat illi xiġifieri da joqgħod id-dar. Xorta jgħala 6,000 euro fi xar. The civil service rules state that when a worker is suspended pending criminal charges, they should only receive half their pay, Abela said. I believe that this was a more reasonable solution and Professor Cicluna agreed to be treated in the same manner as other civil services. The idea that he agreed to be treated, tanti hija insolenti. Tanti hija besqa fil-wiċ. Okay, I will abide to the rules this time, motherfuckers. Next time will be different. Immismani, John, bir-rispett kollu. Prim Ministru ma kienx rispett, Prim Ministru avukat. U ma konx nipretendi minn Cicluna, jiġifieri jiena all throughout, isu dejjem qatt ma kien spex ta' il-bersal ta' xi antipatija kbira għalija, issa vera juri il-kuluri. Tinsix li Edward Cicluna qabel ħal-position. Kien Ministru ta' Finanzi. U olla l-paga tiegħu stess. Olla l-paga tiegħu stess. Don't forget it, Kien hemm xi indizji. Huwa persuna li iħobbu sew is-salarju, sawa? Smajta ħafna di li grafter. Smajta grifter. Li jiġru wara l-flus insomma. Li anka tipo bħala akademiku kien vera dejjem jipprova kif tajt minn għamla joħroġ lira, kif tingħaddik? Taxxar għamla doħroġ lira. Ma nafx għamil mandiġ. Mela, ħammur l-ura għal-ċirkostanza li għet nitkellmu dwarha, f'xi punt f'din l-istorja, f'daqqa waħda daħlu dal-generators, f'daqqa waħda kulħadd, mela Julian irtied li. Mela, ħammur ftit l-ura biex ninkwadraw naqra iktar. Mela, inti għandek il-132 kV cables li deħlin ġod distribution centers. Li minnom kena 4. Korrett? U issa ġejjin 4 oħra. Jena sibt li ħajkun hemm waħda s-siġġiebi u waħda n-naxxar. Naxxar u siġġiebi plan issa. Għandek jidir li għandek xew għandek Paċevil, suppost ximkien waħda mhux qed nara. Jina dawn li sebt l-istess mill-Ena Malta, ġifiri, għandek 2 il-Marsa fuq il-website tal-Ena Malta. 2 il-Marsa, waħda l-Mosta, waħda l-Kappara, tħabret waħda s-Siġġibi, waħda n-Naxxar, pero ximkien kien hemm xi press release li ħajkun hemm 4 distribution centers ġodda, ma sebtx il-lokalitajiet tagħhom. Issa, il-132, l-step down ta' 132 ħajżidu 4 oħra. Qalu. Il-problema kienet edem x'soluzzjoni ħat offri bil-nżidu dawn l-4. Kienet edem għaliex dil-ġimgħa kellna bir-rikara tela il-high voltage cable. Sawa? High voltage dak, ġifieri m'hemmx dubju illi hemm problema illum fil-high voltage tier of the distribution. Ġifieri huwa reazzjoni naturali illi nżidu l-infrastruttura ta' iktar ċentri ta' distribuzzjoni. Sewa, id-deċiżjoni hija tajba, ma sax li ħażina, li xi hija timing għalfejn domna. Sewa. Ġifieri, again, nerġa' naqlura l-pjanar.
nuqqas ta' foresight. Eżatt. Ok, ġviri, la darba jkollna daw distribution centers, għanna ideja ġud ta' kemm ħandumu biex nlestuhom da' distribution centers. Vitta xunħidlek. Tajjeb, jista' jkun però li qegħdin f'sitwazzjoni fej, sa naslu għalija. Mela, daw distribution centers insomma f'xi perjodu ħajtlestew u nassumi ħajtejbu naqra s-sitwazzjoni, ħajtaffu naqra l-istress fuq is-sistema. Mela, ħanerġa' nipprova nagħmel l-introduzzjoni tal-protagonisti ta' waqt li kont il-holiday ma' missieri. Mela, u f'xi punt daħlu fl-istorja daw l-Ostra Generators. Kulħadd beda jibgħat li tipo kelli WhatsApp mifquħ ritratti ta' generators. Mant anka nies li ma nafhomx qed jibgħu ara x'għandi quddiem id-dar. Sewwa, mela. I know the feeling, my friend, ta' Kellek wieħed quddiem id-dar? Le, imma jina jibbombardjaw n-nies. Għax jafu li kellim. Inti shadow minister tista' tagħmel xi ħaġa. U inti għalfej batu lilek mela. Naf jien kont fis-sakra l-pjazza ta' Gubbio dak il-ħin. Jien il-Madonna nafx stajt nagħmel dak il-ħin ħelif nitħaq. Naħseb hemmhekk iddeċidejt tagħmel din intervista mela. X'imkien hemmhekk, naħseb. Mhux għax kont fis-sakra jekk dek qed talludi għal dak il-fatt. Meċċeki. Mela, u ġew generators. Issa, again, l-ewwel darba tisma' kellem il-kelma generator sajt imma aħna m'għandniex problema ta' ġenerazzjoni, però jekk qed nifhem sew dawn mhux eżatt qed jgħinu bil-ġenerazzjoni, imma u dispjegajt li minn għalija inti l-bieraħ fejn li isma' Ġan, meta taqa' parti minn network li qed jiġri illi xi substation jew oħra mhumiex qed jieħdu ebda enerġija. Allura, flok inti toqgħod temporanjament sama inti sewi dik il-parti ta' distribution network, taqbad u sempliċement titfa' generator twaħlu ma' substation essenzjalment li bażikament servi ta' power station żgħira speċla biex inti qed tiffidja dak is-substation. Sewwa? Correct. Hija naqra istra regressiva Third world country, Issa. Ġent immaġina. Fejn toqgħod inti. Sewwa? Billej għandek generator taħt il-gallerija. Jiena nirċievi, insomma t-lirċivejt inti ukoll. Video ċati il gallerija minn fuq. Satejta fil-ħodu isma' u d-duħħantila u kol. Ġiviri. Hija soluzzjoni illa pazzata. Issa. Mela, da qed jgħinu kif spjegajt jiena. Għax inti għandek katina sewwa, katina. Għandek power station, distribution center, il-katina tkompli fis-substation u l-katina tasal id-dar. Sewwa. Malli taqta' any point in time. Sewwa, da bħal vapur, jekk għandek katina tiżommu malli qtajtu telaq il-vapur. Ma bqajtx connected. U allura meta tiżviluppa problema anywhere along that line, inti iddaħħal generator biex tibbypass jajsek, tiftakar qabelet lek l-M-1? Yes. Iġveri, jekk dik is-substation kienet iffidjata minn ximkien, immissa tiġi iffidjata minn ximkien ieħor. Sewwa. Dik iżżid ir-reżiljenza tagħha. Finu qasta dik, inti ddaħħal generator biex dak li kien ġej minn ġol cable issa titimaw mill-generator. Imma again, this is money down the drain. Mhux hekk. Kemm qed jiswuna, nafu kemm qed jiswuna x'jiena rajt figuri diversi. Kiena ħafna ċifri. Kien hemm ix-shift li għallulna li fil-massimu tagħhom jiswewna 10,000 kuljum. Mbagħad rajt artiklu ieħor li rajt iċ-ċifra ta' 4,700, ma nafx rajtix inti li twandi. 4,700 u qasna fjekkux kuljum jew fis-sija, ma nafx, jekk tistgħu tfittxu li waħda, però huma ammont ta' flus konsiderevoli speċa. Xbajt taħdem mid-dar jew ġo xi kaffetterija storbjuża, mela mhux tiġi saħdejn għal business labs, post ċentrali, kwiet sabiħ u li fih tista' tagħmel użu minn hot desks, uffiċċji, boardrooms li trid. Tista' taqbad u tfetx fuq l-adba mingħajr ma tafżal il-ħadd u serraħ rasek li żed inqeda. U jekk titlaq 4 minn nies jew 40 se joħorġuk ta' nies. Business labs, xittit aktar. Nibdew nippruvaw nifhmu naqra kif se nimmitigaw din il-problema. Mela, l-ewwel pjantazzjoni huwa evidenti minn dak li qed tgħid
illi hemm bżonn tisħiħ ta' sistema, speċi hemm bżonn investiment, hemm bżonn illi il-high voltage network insaħħuha kemm jista' jkun malajr, għalkemm jiena nimmaġina li bħalissa bejn is-sena l-oħra u din is-sena daw provaw jagħmlu minn kollox biex itejbu din is-sistema. Issa, hemm mezzi oħrajn li inti tnaqqas it-talba. Sewa ġifieri li aħna Id-domanda. id-domanda, eżatt, id-domanda ta' kemm qed nieħdu enerġija. Aħna bħala pajjiż għandna waħda mill-irħas enerġija, sorsa enerġija fl-Ewropa kollha. Nasbed it-tieni u t-tielet l-irħas, ir-raba l-irħas fl-Ewropa. Inti taħseb li l-enerġija f'dan il-pajjiż għandu jola? Mela ma tgħid l-irħas, tikkumpara mal-pagi. Sewa. Ġoħna, ġifieri iċ-ċifri li għandkom. Sewa. Ġifieri altru xi ħadd għandu paga ta' 20,000 euro fis-sena. Qed iħallas 10 cents unit l-irħas unit. U altru xi ħadd ieħor li għandu paga ta' 60,000 Ġermanja. U qed iħallas 15 cents. Unit. Sewa. X'inhu l-punt tiegħi? Il-punt tiegħi huwa illi ma tistax tieħu dik iċ-ċifra sempliċement hekk. Sewa għaliex b'mod globali l-expenses ta' pajjiż ieħor huma ola riflessu ukoll mill-pagi ola. Ġifieri jekk qed tifhimni sew xi qed nipprova ngħid jiena. Hemm ratio bej kemm inti taqlaw inti kemm l-istat jippretendi li inti għadhom fuq f'enerġija. Grazzi tal-li tissegwu taħdida tara zawwek qabel ma nkompli numru ta' azzjendi illi jagħmlu dan kollu possibbli għal daqstant nirrakkomanda li tagħmlu użu mis-servizzi u l-prodotti ta' il-Browns, il-Business Labs, grazzi l-Apex Media, grazzi l-Garmin, il-Lee-Cabs, il-Calypso kif ukoll il-Kutriko li armawna kemm bl-air conditions għawek, kemm biex itejbu ovvjament dejjem l-esperjenza tal-patruni tagħna kif ukoll armaw l-dar, fatek sirna nafu l-xurxin u minn hemmhekk bdejna naħdmu ma' xurxin għax is-servizz u l-kwalità ta' xogħolhom kien tajjeb u tajjeb ħafna. Patreon.com/John Malija jekk interessakom tkunu parti minn din il-komunità. Daqshekk minn ħati ara tlaqna issa nkomplu jien u Ryan Kallus. Il-verità hija li għandna xi 400 applikazzjoni għal hotels u pereżempju. Kemm kienu? Naf li bħalissa fil-pipeline li għadhom ma mbnewx għandna 400 lokanda Prova nsib dokument sa kemm tajli. Ta' dak it-tip illi għadhom naxxenti, għadhom daw bdew joperaw. Biex ta' il-futur Malti huwa li ħajkolna bżonn iktar nies għax daw l-400 lokanda b'xi mod se jkollna noperawhom. Biex x'ħan għamlu b'dak is-settur kollu? Aħna dejjem għedna il-politika tagħna mhijiex bbażata fuq il-massa. Iġifieri li jiġi. Mid-darba u elf. Imma x'se tagħmel fuqhom issa hemmhekk qegħdin daw, x'se tagħmel fuqhom? Din hija il-bidla li tisir fil-pajjiż. Jidher li dal-gvern dik hija direzzjoni tiegħu. Kabbar, ħafna nies fuq xulxin. Iġ inti semmejt it-turizmu. Qed nagħmlu assessment ta' kemm hawn turisti qed jitilqu minn Malta kuntenti. Ma nafx hekk qed nagħmluha. Sewwa. Qed nassumu li hawn ħafna turisti inkazzati, però jien mhux dik qed insaqsik speċa jien mela ħarik. Jiena bniedem illi nemmen ħafna with the laws of unintended consequences jgħidula. Vuol diri illi ngħidu mela, profa segwini fuq għadi raj. Mela, ngħidu illi id-deċidejna illi b'xi mod ħan waqfu l-influss straordinarju ta' nies f'dan il-pajjiż. Tajjeb. Però fl-istessin inti xorta għandek daw il-lukandi kollha li għandhom bżonn jiġu operati. Għandek ħafna lukandi li qegħdin għadhom offline ħajġu online ħajkollhom bżonn dejjem iktar nies biex ta' x'inhi s-soluzzjoni hemmhekk għax għalija vera mhijiex soluzzjoni ċara. Naf li ngħidu intom għada ħatkunu fil-gvern u intom ħatirtu ekonomija li kienet bbażata fuq prinċipji li intom ma temnux fihom. Però
Jibqa' l-fatt illi is-sitwazzjoni hekk qiegħda, il-kultura hekk qiegħda, iż-żgħażagħ imorru lura jaħdmu fit-turiżmu fl-accommodation ma naħsibx illi hija fattibbli u terġgħu tajt hemm ħafna iktar lukandi li ġejjin online daqt li daw x'ħana ħalluhom vojta għax ma rridux ndaħlu iktar nies biex ta' mhijiex daqshekk sempliċi. Jiena m'iniex qed ngħidha sempliċi u tranzizzjoni m'intix di kif ngħidu l-ekonomija you don't put it on and off with a switch. Jew nkella put it on and off, you don't change it with a switch. Ġifieri jiena nirrikonoxxi dal-punt li qed tagħmel inti fis-sens konxu tal-fatt illi jekk in-nies jażlu li jbidlu it-tmexxija tal-pajjiż, sewwa, hemm ħafna xogħol irid isir biex nibdew rotta differenti. U x'inhu l-pjan? Għalhekk ovvjament il-pjan tridu tgħidulna fis-sens jekk intom kwalunkwe politiku speċa irid jipperswadi, le? U parti kbira minn xogħolkom. X'inhu l-pjan? Biex nagħmlu kollha qed naqblu illi hawn wisq stress fuq is-sistema. Jgħidu lek anka nies mill-Partit Laburista jgħidu lek hemm bżonn li nġibu turisti ta' kwalità, hemm bżonn li nifqu niddependu fuq il-ħaddiema barranin, biex din ir-retorika nafuha kollha. Però kontinwament jitkellmu wkoll kemm għandna bżonn inkomplu niksru rekords tat-turisti. And that is not our politics. Imma hemmhekk hemm isu dissonanza, ġifieri hemmhekk hemm dissonanza, hemm min jgħid dawn l-affarijiet fil-Partit Laburista u mbagħad hemm min jgħid il-kontra. Eja ngħidu illi qed naqblu. Unanimament qed naqblu, jien naqbel miegħek 100% u perswas illi ħafna min-nies li qegħdin jismgħuna il-biċċa kbira jaqblu. M'għandniex bżonn, ma għandna bżonn b'xi mod innaqsu l-istress fuq l-infrastruttura. Issa, kif ħassir meta inti sarlek daqshekk investiment f'appartamenti għall-kiri, jiġri 75% tas-suq tal-kiri huwa third country nationals. U qed jinbnew iktar minnhom daw, ġifieri kull sena jinbnew xi 15,000 unit ieħor. Il-lukandi huma kważi interament jiddependu minn third country nationals. Bħalissa jiġu proċessati permessi li għaddew u qed jinbnew hemm mijiet ta' lukandi, insejt kemm il-kamra hemm li se tiġi online. It-trejn mhijiex hija għaddejja gas mal-pjanċa. L-inkwiet huwa illi mela nippruvaw b'xi mod nrażnu l-popolazzjoni. Però fl-istess ħin ħanikrexxjaw l-ekonomija. Kif? M'għandniex għalfejn nikrexxjaw l-ekonomija. Jekk nibdew niddirezzjonaw lill-investituri Maltin. Iħarsu lejn setturi illi mhux neċessarjament jiddependu fuq iktar teħid tal-art, iktar densità tal-popolazzjoni. U nsemmilek 10, per eżempju. Li mu l-iktar settur li inti konvint minnu? Semmi li wieħed u nistudjaw, nipruvaw. Per eżempju, is-settur, ħanilek is-settur tiegħi, is-settur tal-green energy. All right? Aħna fl-2021 tkellimna fuq l-importanza li konna offshore wind farms. So. Però ftakar illi fi 2012 kien hemm proġett ta' offshore wind farms barra mill-Ladira fuq is-Sikka l-Bajda. Okay? Mela dan huwa settur li bħalissa Malta m'hawnx. Issa l-gvern fetaħ expression of interest, all right, but fl-opinjoni tagħna we are late. Right. Jiġifieri issa tgħidli x'ħan nieħdu minnu da. Ħajkun hemm kreazzjoni ta' xogħlijiet ta' tekniċi. U mhumiex xogħlijiet cheap labor daw. Ġivinti meta għandek il-proġett kapitali, però dak huwa short lived sakemm isiru da. Però dawn huma sistemi li inti trid tagħmel maintenance tagħhom iż-żmien għal żmien. Għandek struttura da fil-baħar, corrosion, etc. Għandkom idea kemm il-xogħol ħajkreaw jew kemm ħajġġeneraw fl-ekonomija u investur wieħed essenzjalment fis-sens kumpanija waħda ħajkollok li. Mhux neċessarjament, ġek inti toħroġ sejħa. U di għednija kemm il-darba. Biex tagħmel proġett tal-wind farms, sewwa, mela hekk għandna kumpanija, u għajna jdu inti kumpanija tiegħek. Tinvesti fil-green energy. Ġi minn flok tmur tixxi stocks, whatever x'imkien. Tgħid jiena għandi prinċipji ta' ambjent nadif, nemmen fil-green energy, u rrid ninvesti f'dan is-settur. Illum, għax inti m'għandek spazju fuq il-bejt,
m'għandekx fejn tagħmel pannelli inti personali. Però jekk nagħmlu proġett bħal dan, bis-sem tal-privat, meta il-privat, mhux biss l-involviment fil-binja tal-proġett, però kumpanija bħal tiegħek bħalma l-gvern joħroġ l-stocks u x-shares u da. Inti tista' tixxi parti minn dak il-proġett. U parti mir-return ikun għalik. Jiġifieri x'qed ngħid jiena mhijiex biss is-soluzzjoni ta' dal-pajjiż illi nibqgħu attached mas-setturi tradizzjonali li llum qed inbagħtu ħafna fihom. U jistgħu jrendu lill-intrapriżi tagħna mhux biss pereżempju x'ikunu involuti f'daw il-proġetti mill-aspett ta' bini, imma mill-aspett ta' shareholding għax jitik ir-return, imma longer term ukoll qed nikkreaw xogħlijiet ta' kwalità. Sewwa, kien hemm setturi li semmejtlek jiena. Taraw sama niġu biex nieħdu deċiżjonijiet li kieku tkunu fil-gvern. Sama taslu biex tieħdu deċiżjonijiet li huma informati u strateġiċi. Tara periodu fejn kien hemm moratorium fuq pereżempju il-bini ta' żviluppi kbar ħafna pereżempju. Biex tara s-sistema tiflaħomx, jekk tara id-dranaġġ jiflaħomx, it-trasport jiflaħomx, l-elettriku jiflaħomx. Ara aħna fuq żviluppi kbar. Imma rridu nagħmlu differenza bejn proġett infrastrutturali. Le, ngħidlek li pajjiż għandu bżonn. Żvilupp ta' privat, eżatt. Iktar mill-moratorju, we need to realign our priorities. Do you think bid-data li għanna bħalissa, is it possible to do? Jiena ma naħsibx, jiena naħseb illi diment li mhux ħajkun hemm ġaħat li għajt okay guys, stop, saffar suffara, mela ejja naħdu stock take u ejja naraw xaw taħt l-art, xaw fil-katusi, xaw bħala kwalità ta' arja, xaw bħala trasport pubbliku. Qabel ma ġaħat jgħid stop u ejja nagħmlu din l-analiżi u nippjanaw ħankomplu nippjanaw li maħniex nippjanaw, nillapazzaw kollox fuq xulxin u ħankissru l-pajjiż. Jiena hekk naħseb. Ara, jien nerġa' ngħidlek nifhem id-diffikultà ta' din is-sitwazzjoni. U nifhem illi m'intix ħadd tagħmilha hekk, però l-inkwiet tiegħi x'inhu ma bdejniex. Jiġifieri m'hemmx il-gvern tal-ġurnata li qed jirrikonoxxi li għandna bżonn inbidlu l-industriji tagħna. U il-fatt li ma bdejniex, it will take longer to get there. Jiġi pereżempju, is-sistema ta' trasport tal-massa. Sewa? Jista' jkun ħannaqsu il-bżonn f'ċertu istanzi ta' basis. Però sistema bħal dik ħatoħloq xogħlijiet ġodda. U tnaqqas iktar karozzi mit-toroq tagħna. Dawn huma affarijiet huma soluzzjonijiet illi żgur li kieku jien nkun parti minn dan il-proġett ta' ejja nippjanaw Malta ġdida. Ngħid hija din idea tajba tfa' fuq il-whiteboard, hija ħed l-idea tal-greening ukoll, l-idea li nagħmlu l-iskemi imma ma nafx ngħidlek blim-intensità, blim-veloċità ħanoħroġhom fuq is-suq, blim-saħħa ħan is-sussidjom, ma nafx ngħidlek dawn l-affarijiet kollha għalfejn dawn l-affarijiet kollha jridu jaħdmu f'kunċert wieħed u li huwa kunċert vera komplikat. Intom tagħmluh dan ix-xogħol għata l-perżuta. Bejnietkom poġġu bil-qiegħda u tajtoret mela jiena enerġija, sieħbi hawnhekk ekonomija, it-tali l-infrastruttura, tpoġġu bil-qiegħda ta' okay guys, pjan holistiku tlaqna, mela taraw x'dejta għandkom kollha u toħorġu pjan kbir globali ċentrali. Mela, aħna namluħ fis-sens, per eżempju, dil-ġimgħa kellna meeting mal-MCSD, mal-Imsieba Soċjali, u jintajt preżentazzjoni dwar il-proposti tagħna. Sewwa. Ma kontx hemm jien biss, kien hemm Alex Borch għal-Għawdex, Sewwa. kien hemm Ivan Castello kellim tal-dialogu soċjali, kellu jkun hemm Mark Anthony li ma setax, kellu xi ħaġa personali ta' trasport. Kien hemm tas-saħħa, eċetera. X'qed ngħidlek, meta jiena noħroġ b'daw il-proposti, ma jitlaqx Ryan Kallus waħdu
nagħmel press conference u sħabi ma jafux bihom. Jiġifieri aħna nemnu fis-sinkronija tal-affarijiet tagħna. Bid-differenza ta' gvern, illi pereżempju meta ppjana l-metro, jinborġa dak il-famuż rapport ma nafx kemm miljun sewa li issa ġie outdated. Uħud mill-proġetti saru fejn uħud mill-istops tal-metro saru, pereżempju tal-Awra, fejn kien hemm il-Ministeru tal-Ambjent għandu proġett pjanat sewwa f'dak l-istess pożizzjoni. Jiġifieri, li qed tgħid li inti s-sinkronija u hawnhekk fejn falit lina Malta. Għalek qed ngħid. Eżatt, illi id-domanda mhux marawix, nuqqas ta' kompetenza, marawix ġejja fis-sens illi kulħadd kienet jew mar rasu. U mbagħad ikollok splużjoni kbira f'daqqa. Allura meta titkellmu bejnietkom fuq għax mela inti problema li kieku jkollok inti fl-ipotesi li inti tkun il-Ministru tal-Enerġija, tkun illi wis domanda. Mezz minnhom illi ħatnaqqas id-domanda hija ħatnaqqas il-popolazzjoni. Imma għandek problema għax għandek ħafna appartamenti illi huma mimlijin b'nies li huma third country nationals. Li daw jekk naqqashom imqar b'xi percentaġġ qawwi, ħajkollok kollas tas-suq tal-kiri. Meta tkunu titkellmu intu sħabek, xi ħadd jgħidilek dil ħaġa? Konxi tagħha aħna. U kif ħadd immitigawha? Mhijiex risposta l-instanti kek, nirrikonoxxi li hija sfida kbira, jiġifieri nkun iblaħ jekk ngħidlek isma' l-orto u l-satellite u l-handle-it. Hija issue illi l-issue hija din. Hemm ċertu ħsara li saret illi mhix faċli tirriversa lura. Sintendi, ma ġifieri, jekk aħna ibnew ċertu bini, sawa, ma sax mur il-nutwaqqa, ġifieri qed tifhimni. Majorka saret, ma kompli. In-nies għandhom drittijiet, meta joħroġ permess, inti you have an acquired right. Sawa? Ġifieri aħna ngħixu f'demokrazija li tirrispetta l-liġijiet. Mid-darba u għara taħseb li jett najt li jgħja naqbdu l-gaffa morru nkisru vera jina il-rule of law ġiviri hija fuq kollox kważi b'mod nawżejanti. Ġiviri, le, jett najt li saret għax hija fattibli, tista' perswas li Majorka mhux marru qabdu l-gaffa u kisru l il-post, forsi jista' jsir xi qbil illi jisma' jaqblilna lil daw intu għon post ċimkien ieħor, ma nafx eżatt kif ħadmet l-affari. Imma, alright, mela, inti relocation qed tajt inti, relocation. Tibta relocation. Expropriation u l-affarijiet. Taffariet. Mela, ħansaqsik mistoqsija oħra, għax wieħed mela Julian kellu xtaqja xaġa fuq il-hotels, kemm hawn hotels li qegħdin jistennew in the pipeline. Malta could see an additional 483 hotels crop up on the island. Tajjeb. U kol, inti semmejt li konna 15,000 dwelling ġdid kull sena. F-2022 kena 9,523. L-iktar li kena kien f-2018 li kien 12,485. Bażikament jiena giddi bun eżaġera. Kont tikka żgħira s-seġera. Ġejli l-aħħar ċifra, sorry? 12,485, 2018. 2018. Huma l-ammont ta' units illi ġew approvati mill-Planning Authority biex jiġu żviluppati. Eżattament. Alright, mela, mistoqsija li jmiss, jew ngħidu il-kapitlu li jmiss. Parti mis-soluzzjoni. Ħa nikkorreġik, sorry, mhux nikkorreġi, ħanżid xi ħaġa. Jekk ma nagħmlu xejn di trend ħadd kompli. Sintendi hu. Ġifieri id-deċiżjoni strateġika politika li naqbdu setturi u rridu nikkonvinċu lill-investituri tagħna jabdu setturi oħrajn. Tkellmuhom l-investituri tpoġġu intom hekk mhux ħadd bħal stivala ta' dlus ma' blow. Kalma aqbad naqam il-flus tiegħek u tfaħħom li f'wind farm. Tista' tieqaf tagħmluh dan il. Meta niltaqgħu pereżempju mal-imsieħba soċjali kif iltqajna dil-ġimgħa. Sewa. U jkun hemm rappreżentanti tal-MDA jisimgħu nitkellmu. Ġifieri li qed ngħidlek jien ma ngħidux ġo kamra magħluqa. Ġifieri li inna ngħidu li rridu nbidlu l-medal ekonomiku mhijiex sigriet. Aħna ngħiduha in the public, jismana kulħadd, ngħiduha d-deputati kollha jda kap tal-oppożizzjoni. In-nies jafu illi aħna we stand for change għall-status quo li hawn illum.
bid-diffikultajiet kollha biex nagħmlu dik iċ-change. Imma tibda inti billi one, you make a statement. Jien irid inbiddel. Ħadd ieħor mhux qed illi irid ibiddel. Għana, nistaw nsibu xi tip ta' statement fej il-Partit Laburista jew il-Gvern Laburista qed jgħidilna li hija hemm bżonn li nbidlu ir-rotta minn ekonomija li msejsa interament fuq l-importazzjoni tal-ħaddiema għal industri li huma inqas danneġġanti l-infrastruttura. Klajt Karwana kien qala ħansiba, Klajt Karwana kien qala s-sena l-oħra u mbagħad Silvio Kembri. Għallu li għandna bżonn tweaks. Eżattament. Jew twerks. Però hemm differenza kbira, my friend. Dawk qegħdin fil-gvern aħna qegħdin fl-oppożizzjoni. They have the power to deliver and all the means. We don't. Aħna l-unika ħaġa li għandna nikkonvinċu n-nies. Min fejn tibda kieku inti għam? Min fejn taħseb li għandkom tibdew kieku? Kieku għada għandkom iċ-ċwivetta Kastilja. Step 1. Inniedu il-viżjoni ekonomika ġdida. Ok, nistaw narawa qabel ma għantukom iċ-ċwivet? Qegħdin nitkellmu fuq semmejna numru ta' setturi differenti. Imma hemm x'imkien fejn nista' nistudja b'mod holistiku? Li għandi link hawnhekk li kont qed nirreferi għalih jiena dwar x'inhuma daw is-setturi. It-10 sectors. Dil-istorja hija 11 March 2022. Ok, ġri għandek Metaverse, servizzi ta' compliance and diligence services, advanced specialized manufacturing, 3D printing, artificial intelligence applications, e-sports, video game production, sports industries, strengthening the energy sector, and social enterprises. Okay, those seem like very good titles. Obviously, għanna bżon naqriktar laħam kif ħaj interaġiċu ma' xurxin, xtib ta' yield, ħanaraw. Qiegħed fittex post ċentrali biex taħdem, xemm aktar ċentrali mill-Business Labs. Biex tirreserva kamra jew uffiċċju minn fuq il-website, sempliċissimu. Qabel ma nibda rid kafe, Ejja, ġan ħalek mill-kafe intart. Żid badan kollu li Vanessa mara kbira. Business Labs, xitti aktar. Inti, bħala politiku, ideoloġikament, kif tarak? X'inhi l-ideoloġija ta' Ryan Kallus? Iktar mill-ideoloġija jiena aktar iktar ibbażat fuq għax ċertu affarijiet jiena ma tantx nemmen daw it-timbri liberali u konservattivi. Bright. Imma hemm tendenzi u hemm btajt li pereżempju jinnaf kulturalment jiena konservattiv għax naħseb li l-familja hija ċentrali għall-komunità, m'għandi naf twemmin Kristjan, ġifieri again naqma konservattiv imma mbagħad fiskalment naqra liberali. Biex x'inhu twemmin politiku tiegħek? Hemm ċertu affarijiet li jiena jista' jkun ikkonsidrat konservattiv u ma affarijiet li jista' jkun jiena konsidrat forsi fajnejk jew fajnejn in-nies li jiena liberali. Jiġifieri, pereżempju, minix konservattiv li akkosta kollox inżommu kollox kif inhu. Sewa, mhux hekk l-ħares. Imma hu minnu hekk. Imma huwa l-ar forma ta' konservattivizmu, anka fil-parlament tara nies illi mhumiex lesti jabbraċċjaw il-bidla. Mela nibqgħu fi aħna. Ġifieri kritika li l-partit tiegħek stess kultant ukoll? Ifhimni, f'kull partit inti kollok daw l-elementi kollha. Jiġifieri anke jiena u inti differenti din tnejn, aħseb wara tkun grupp parlamentari ta' sitta. Imma hemm minnu eċċessivament konservattiv fil-Partit Nazzjonalista? Ifhimni eċċessivament. Eċċessivament, fis-sens. Mela, jiena niftakar epoka fej il-Partit Nazzjonalista, minkejli ma tantx kont parteċipi fi xenarju politiku, kien isu jidher dan l-aġent ta' modernizzazzjoni tal-pajjiż, ħajdaħħalna fl-Ewropa. Fiżmien tal-Ewropa. Fiex jiġifieri tidħol fl-Ewropa, ħansiru bħat-Taljani u bħall-Ingliżi aħna, biex kien hemm din il-fantazija kbira u
fil-quċċata ta' dak il-marċ lej l-Ewropa, kien hemm il-Partit Nazzjonalista li kien jidher aġent ta' bidla u bidla pożittiva, bidla u modernizzazzjoni, kien speċa dak li inti tħares lejh jekk tixtieq il-partit tiegħek, il-pajjiż tiegħek skudani, jimxi appari passu mal-bqija tal-kultura tal-punent. Illum il-ġurnata ħafna nies ħarsu lej il-Partit Nazzjonalista bħala l-opposta da, li huwa inert, li huwa li naqaslu ħafna il-momentum, li huwa antikwat. Taqbel ma din il-kritika u għalfej taħseb li għaw din il-fema? Lejna nirrikonoxxi li l-Partit Nazzjonalista seta f'ċertu istanzi ma abbraċċax biżejjed il-bidla fis-soċjetà tagħna. F'liema istanzi? Per eżempju, meta kien hemm ċertu voti Per eżempju? tal-LGBTIQ, naħseb ma kellux ikun hemm astensjoni. Nirrikonoxxi illi kien hemm ċirkustanzi fejn ma konniex qegħdin naqraw is-sinjali ta' żminijiet. M'għandix diffikultà ngħidha. U din hija fundamentali għaliex partit jekk ma jibqax jirrifletti s-soċjetà li hija llum ma jfissirx abbraċċa l-ħażin sewwa. Imma ċertu tibdiliet li jsiru fis-soċjetà partit irid ikun riflessjoni ta' dawk it-tibdiliet. Però kien hemm epoka fej il-Partit Nazzjonalista kien il-bidla tas-soċjetà. Ġifieri kien hemm punt fejn il-Partit Nazzjonalista kien bħalma ġieli kien il-Partit Laburista ġifieri setting the agenda. Ġifieri mhux u jirrefletti s-soċjetà, imma s-soċjetà bdiet tirrefletti lilu. Ġifieri meta Edi u la Bella Kompanija ħarġu bl-idea tal-Ewropa, din kienet idea tagħhom u s-soċjetà qalet, illustra dik idea tajba, wara dan nimxu. Ma kienitx il-kontra li s-soċjetà tajlu daħħalna fl-Ewropa, Edi daħħalna. Le, Edi għallhom, għax Edi kellu viżjoni, jew nista' madwar Edi kellhom viżjoni. U isu llum il-Partit Nazzjonalista dik il-viżjoni mhux qed titija. Ma neħux gost li tajli hekk għaliex fil-pajjiż li din fih bħalissa fejn għandna sfidi kbar. Trasport, enerġija, saħħa. Jien ma narax alternattiva oħra dal-pajjiż li jista' jġib il-bidla ħlief il-Partit Nazzjonalista. Għalfejn? Għaliex min hemm illum fil-gvern daħħalna f'dil problema. Diffiċli jkunu li jagħmilha il-bidla u mhux qed juri sinjali li tagħmel bidla. Jiġifieri jiena illi nisma' diversi żgħażagħ jgħidu li laqataw qalbhom minn dal-pajjiż. Sawa? Żgħażagħ anke tfal ta' deputati illi sifru barra minn Malta. Għax Malta ma dix tappellalhom. Mhux tfal deputati biss ta' jiena naf ħafna. Hija problematika, hija problematika. Fil-fatt qed naraw li dejjem iktar u iktar nies, partikolarment iż-żgħażagħ li qed jiġu disważi milli jipparteċipaw fil-proċess politiku. Jiġifieri meta inti tħares. Mhux talli jipparteċipaw għar minn hekk jitilqu mill-pajjiż. Dik hija gravi iktar. Anke li qed jibqgħu meta inti tħares li naf pereżempju l-astensjonijiet illi kellna fl-elezzjonijiet, pereżempju. Mit-telf illi ma votawx. Eżatt. Sewwa ġifieri inti kellek sitwazzjoni fej forsi ma noħdux l-aħħar elezzjoni għax hemm min jgħidlek lex dik tal-MPs u ma nistgħux noħduha bħala l-aqwa eżempju, naħduha għall-elezzjoni ġenerali. Biex inti kellek xi 140,000 ruħ li fl-aħħar mill-aħħar daw la vvutaw għall-Partit Nazzjonalista u laqas ivvutaw għall-Partit Laburista. Indikazzjoni ċara ġvirat ngħidu 38% tal-elettorat iddeċida li t-tnejn li intomx tikkonvinċu. Il-poplu qed jokrob għal jew xi ħaġa ġdida jew viżjoni serja. Issa, jien qed ngħidlek illi
Meta nitkellem ma' żgħażagħ, jgħidu li isma' dil-viżjoni mhux ġejja mill-Partit Nazzjonalista. Il-daw ma nafdawhomx, il-Labor ma nafdawhomx hemm issa korruzzjoni isa speċa b'nawra. Il-Partit Nazzjonalista m'għadux il-partit li joffri speċa perspettiva ta' dinja x'tista' tkun. Aħna nippreferu jew nastjenu jew għandna tama li jkun hemm xi ħaġa ġdida, qawwa ġdida illi din tkun tista' tkun xi ħaġa li ġib bidla fundamentali fil-pajjiż. Għalfejn qed tonsu milli tagħtu din il-viżjoni. L-ewwel ma naqbilx miegħek l-elezzjoni li għaddew ma stax toħodhom bħala polls. Fis-sens. Nistgħu noħduhom ukoll ta' jiena. Le fis-sens. Għax ovvjament l-astenenza tkun l-astenenza hija xi ħaġa oħra. L-astensjoni. L-astenenza hija xi ħaġa li twerwirni. L-astensjoni. Kont qed ngħidlek li ġara fil-Parlament Ewropew, issa fil-Kunsilli, kien hemm trend kbira differenti li s-soltu qatt ma rajnija fl-aħħar elezzjoni ta' dan it-tip. Issa, kemm għax il-Partit naqqas, Partit Laburista, u l-Partit Nazzjonalista għamil diversi avanzi. MPs, per eżempju. Anke konsilli, kien hemm numru ta' konsilli naqalbu. Però ħareġ dal-fatt iva, reġa' żewġ fatturi ħarġu illi żdiedu l-astensjonijiet vera, però fil-Kunsilli fil-MPs għajna l-istess, li għalija dak huwa indikatur interessanti ħafna. Għajna l-istess bħal-elezzjoni ta' qabel. Bħal-elezzjoni ta' qabel. Tal-MPs. Mhux ovvja. Żdiedu minn tal-elezzjoni ġenerali b'xi 30,000. Eżatt. Imma rajna xi żblokk kbir ta' xi tielet partit? Nistgħu wieġeb? Ejja. Mela, int għandek is-sitwazzjoni kienet hekk. Mela naqbdu l-MPs u mbagħad naqbdu forsi l-kunsilli. Mela l-MPs kellek fenomenu interessanti fej inti kellek il-voter turnout kellha tkun ħafna inqas milli kienet, però jiena nemmen li kien hemm żewġ kandidati partikolari illi perswadu iktar żgħażagħ, partikolarment żgħażagħ fuq ċertu distretti 9, 10, dawk id-distretti temmek, biex joħorġu jivvutaw. Għalfejn għax huma kandidati aspirazzjonali, jiena sejjaħtlu il-Mazzola effect. Mezzola illi bħala kandidat hija head and shoulders above all other candidates, anka għax irnexxila tasal fejn irnexxila tasal, għamlet ħafna ġieħ il-pożizzjoni, jiġri Mezzola hija dak li sejjaħ figura aspirazzjonali li bla dubju. ħafna żgħażagħ iħarsu leha u jgħidu wow jiena f'ħajti nista' nilħa dak l-apiċi għax Maltija bħali, eċetera, eċetera. Agreed. Il-biċċa kbira ta' żgħażagħ li jiena naf, il-bqija jew votaw il-Mezzola, jew votaw il-Kassola. Kassola huwa interessanti ħafna illi dawk il-distretti fej Kassola mar vera tajjeb u fej Mezzola mar tajjeb kienu d-distretti fej kien hemm żieda. Fej kien hemm żieda fil-voter turnout li ma kienitx mistennija. Jiġifieri il-kidba edem issa għalfej Kassola mar nexxulux jitla' għalija it chalks up to interament, ġviri li bejnietom il-kandidat indipendenti mumiex strateġi, kellek Lilu, il-Sandra, il-Manxe, il-Ralf u xitlita u erboħra li daw kannibalizzaw il-voti ta' xurxin. Kisru l-voti ta' xurxin, konsegwenza Kassola kważi tela, imma bil-kważi ma tagħmel assolutament xejn. Issa, apparti minn hekk, kellek ġifiri il-fuq minn 100,000 ruħ illi daw id-deċidew ma jivvutawx, ma jipparteċipawx fil-proċess elettorali. Kassola mhux kważi tela, kien il-bod biex jitla. Ma kienx daqshekk il-bod biex jitla. Kassola inqala round tela Thomas imma hu kien hemm Claudette jew Claudine u mbagħad kien hemm hu. Ma kienx il-bod, ġab ħafna iktar ones minn Kaza, ġab ħafna iktar ones minn Peter, ġab ħafna iktar ones bħal dik, mhix kwistjoni ta' ones biss. Sintendi. Hija kwistjoni ta' wirt. Sintendi, mhux hekk is-sistema u min jgħid li s-sistema elettorali tagħna mhux tajba għandu żball, jiġifieri naqbel ħafna mas-sistema elettorali tagħna. Is-sistema tagħna mhix first past the post bħal Ingilterra.
min iġib il-once, kieku min iġib il-once, that is another story. Sistema tagħna hija fer ħafna, għax mhux pereżempju tajt John għalija number 1, imma tajt ukoll wara John jien nixtieq ir-Ryan. Mhux hekk. Ġifieri inti is-sistema tagħna ittik iċ-ċans tesprimi ruħek mhux fuq John biss. Hija sistema tajba, hija sistema tajba. Hija l-iktar fair possible, xetna li kiena, mhijiex ixu ta' kemm kassola ġab once, hijiex u kemm kien kapaċi jiret. Li ġabitu fid-disappost. Il-qudiem ħafna minn ħafna kandidati tal-partiti l-kbar. Partiti l-kbar li daw għandhom aċċess għall-medja tagħhom, għall-fondi ħafna kbar milli għandu kassola. Issa, fil-fema tiegħi li kieku kassola Sandra u Manxe poġġew bil-qiegħda ħarsu għalej n-numri għalli orajt gaj, mela minna tlieta l-iktar li hemm ċans li jitla kandidat X. Mela, kollha ħaninaqdu għax aħna naħsbu li hemm bżonn leħen indipendenti, ħaninaqdu u ħanajdu lin-nistana biex kollha nivvutaw il-kandidat X. Però din il-ħaġa ma għamluwiex, ikkannibalizzaw lil xulxin il-vot inxteret, ma kienx hemm din id-disciplina elettorali u konsekwenza kienet li kienet, però Having said that, meta tqis li nies bħal Kassola, bħal Manxe, bħal Sandra m'għandhomx aċċess għal wan u għan-net, m'għandhomx aċċess għal dak it-tip ta' fondi, m'għandhomx dawk l-eru fis-soċjetà. l-len irrikonoxxi illi ġabu riżultat rispettabbli, m'hemmx dubju. Having said that, però, dik hija fuq livell Ewropew. Biex niġi lura d-domanda tiegħek, fuq livell nazzjonali, li t-tella deputat wieħed fil-Parlament. Ma tagħmel ebda differenza. Inti ħu l-oppożizzjoni xi drabi. Aħna din iktar minn xi 30 deputat. U xorta ma tagħmelx differenza, mhux hekk. Ħafna drabi il-gvern jaddirhom minn fuqna. U nistgħu ngħidu x'ngħidu. Għax jekk int għandek vot b'simple majority, 50% plus 1 nista' ngħidu nsabtu kemm nagħmlu. Anzi ħan ikkoreġija. Għax mhix dejjem hekk iċ-ċirkostanza. Ikun hemm istanzi fejn il-gvern jagħmel li jrid u tgħaddi. Però ikun hemm istanzi fejn tant ikonna raġun u nikkonvinċu n-nies li l-gvern ikollu jċedi mhux għax għandu l-maġġoranza, imma x'tant ir-reazzjoni pubblika tkun kbira, case in point rajn issa, Tedward Cicluna li ħajtieħ ħafpej, issa ġrat, sewa? Meta ma kienx il-Parlament qasat jiltaqa' bħalissa. Le. Biex reazzjoni pubblika. Le, eżatt, jekk qed ngħidlek jiena. Issa reazzjoni pubblika xi tkun? Ġieli parti mis-soċjetà ċivili, parti sforz tal-oppożizzjoni, parti kun hemm national uproar, sewwa? Hawnhekk kien evidenti li Prim Ministru l-bieraħ reġa' żelaq. Qal li da ħajġi sospiżu jibqa' jieħu 11,000 euro fix-xahar tal ma jagħmel xejn, induna li affiċa, u llum reġa' bdielu u dawar ir-rutina. Kas ieħor li kien jinvolvi il-Parlament kien ta' Jean Paul Sofija. Ġifieri, kas bħal dak, simple majority, xi noktas dawn, il-mozzjoni tagħna m'għaddiġ biex isir inkjesta pubblika ma mbagħad kien hemm appror kbir. U kellu jċeda ħabba n-nies. Issa, il-mistoqsija hija biex nerġa' mmur lura biex ta' għal-ġenesi ta' din il-parti tal-konverzazzjoni. Iva, konsellek dik. Għalfejn il-Partit Nazzjonalista kien hemm epoka fej il-nazzjon jew ħafna mill-pajjiż kien ħares lejh bħala is-sors ta' bidla. U llum il-ġurnata għandek 38% ġifieri meta tħares lejn l-aħħar elezzjoni, 38% ġenerali, 38% l-avvota lill-Partit Nazzjonalista. U laqqas dik tal-MPs, sorry, tini tal-ġenerali. Mela, għandek kellek sezzjoni mdaqsa ħafna tal-popolazzjoni, naħseb dik tal-ġenerali ta' le. Alright. Li qed jgħidu li la jridu jkunu parti mill-Partit Nazzjonalista u laqas parti mill-Partit Laburista. Biex ta' bla dubju dawk huma a target audience illi intom suppost qegħdin partikolarment fis-sitwazzjoni li qegħdin kollox qed jikkollassa, it-traffik għana jikkollassa jinqata' dawl, korruzzjoni kullum kien il-gvernatur tal-Bank Ċentrali ħajibqa' hemm għandna irridu ma rridux ħanħallsuh kollox imbagħad ħanħallsuh nofsu Jean Paul Sofija u Mita Defni u Jorgen Fenek jgħidu x-xieħ xi tidu iktar biex tiskurjaw dal-gowl. Xi tidu iktar? U xorta mhux qed jirnexxilkom tiskurjaw. Problema hemm. Hemm problema kbira. Ma naqbilx miegħek li mhux qed jirnexxina niskurjaw. Għaliex nerġa' ngħidlek.
fl-aħħar elezzjoni tal-Parlament u tal-Kunsilli, il-Partit Nazzjonalista għamel numru ta' kisbiet. Taħseb li l-Partit Nazzjonalista Issa. Bernard Grek fit-tmexxija u Mezzola fit-tmexxija kif kienet fl-MPPs huwa l-istess partit? Xiġifieri, aħna il-kol partit wieħed. Imma Fl-istess taf partit xinajlek, mela, id-Democrats Obama u d-Democrats Biden huma żewġ annimali differenti. Iva. Issa, il-Partit Nazzjonalista meta jkollok l-iktar front-facing il-Mezzola versus il-Partit Nazzjonalista meta jkollok l-iktar front-facing il-Bernard Grek, taħseb li huma l-istess ħaġa? Qed tistaqsini domanda ipotetika. Le, mhix ipotetika, għax fl-MPs, Mezzola kienet leading the charge. Naqblu? Iva, imma. Żomm f'moħħok illi ir-realtà illum hija li għandna il-kap Bernard Grek li inneħħilu l-kappell li jekk xejn irnexxielu jerġa' jibnina f'partit maqut u din l-elezzjoni għandha ċewa ir-riżultat li ġibna huwa riżultat ta' sforz kollettiv. Issa, tgħidli kien hemm il-fattur Mezzola, m'hemmx dubju. Però Roberta Mezzola tibqa' riżultat prodott tal-Partit Nazzjonalista. U prodott ta' x'jista' kemm jista' iktar jagħti lill-pajjiż il-Partit Nazzjonalista. Però ikun hemm nies li huma anomali li jkunu li jiġru mhux minħabba organizzazzjoni imma anka despite jingħad bl-Ingliż. U naħseb li Mezzola meta naħseb fuq il-politiċi ta' dawn l-aħħar 10 snin hija ngħidu hija fenomenu li mhijiex normali, assolutament mhijiex normali. Naturalment, però jibqa' l-fatt illi inti timxi mar-realtà li għandek illum. U jiena nemmen illi bitriq li qbadna Bernard Grek jista' jkun the next Prime Minister. Biex nagħlaq dan il-kapitlu. Nirrikonoxxi għax ma rridekx taħseb illi ma rridx nitratta li dak il-100,000 fadlilna ħafna x'naħdmu għalihom. Meta tara l-kunsilli, vera dawwartu ħafna kunsilli, però ara x-rekord kien hemm għall-indipendenti. Agreed. Ġifieri meta ikollna d-diskors tal-indipendenti wkoll irridu ndaħlu nies bħal Steve Zammitlupi pereżempju fl-equation li daġab kwota kważi ta' distret minn raħal wieħed. Ġifieri kellek nies bħal Matthew Yajat, Kejlok, Manxer, l-indipendenti din id-darba fl-elezzjonijiet tal-konsilli naħseb ta' prestazzjoni tajba ħafna wkoll. Kellek imma dik ġrat ukoll ta' fala. Għaliex fej qabel il-Partit Nazzjonalista ġab inqas voti sostanzjali. All right? Il-Partit Laburista rebaħ awtomatikament il-Kunsill. Did-darba x'ġara, John, did-darba kellek numru ta' kunsilli, mela. Melliħa, Birkir Kara, Ħazzabuċ, Furjana, daw kollha hang local councils. Fej kellek iż-żewġ partiti ġabu ndaqs u ġi l-indipendenti fin-nofs. F'daw l-istanzi l-indipendenti kellu saħħa kbira. Għax he's the kingpin, hu. Mhux hekk kingmaker aħna jgħidu. Kingmaker, all right. U hija, hemmhekk qegħdin. Imma x'ġara differenti mill-aħħar darba, x'inbidel? L-inbidel mill-equation li l-Labor naqqas is-siġijiet. Il-Partit Nazzjonalista żied u daw it-tnejn ġew indaqs. Making the independent third one il-persuna li sakemm il-Labor Nazzjonalisti ma jaqblux bejnietom u għandu rwol kruċjali. Il-terzo gode jgħidu bit-Taljan. Dwar min isir sindku. Iġifieri jiena ma naqbilx minn banda nifhem l-argument li tajt inti illi kienaw numru ta' indipendenti li għamlu avvanzi. Kienaw, tista' tikkwantifika. Iva. Però dak l-element kiber għax il-Partit Nazzjonista ma raħjar. U qed nispjegalek għalfejn. Għaliex numru ta' kunsilli fejn qabel il-Partit Laburista rebaħhom hands down. All right? Għax il-Partit Laburista naqqas. Żied il-Partit Nazzjonalista numru ta' siġġijiet. Però wkoll li ġara huwa li l-Partit Laburista naqqas. U flok dawk il-voti rebaħhom kollha l-Partit Nazzjonalista essenzjalment ħaduhom ħafna mill-indipendenti. Jiġifieri li tikkorrabora l-ipotezi tiegħi li hija
mhux qed jaraw lilkom bħala l-alternattiva, ma jaraw il-Kejlok, jew il-Konrad, Le, jew għax kieku tgħidli aħna ma żidniex. Steve. Le, mhux mingħajr ma naqqas it-tajf ta' dan nies kollha. Sewa. Kieku aħna ma żidna xejn, ngħidlek aħna ma m'għamilniex avvanzi fil-kunsilli. Sewwa, il-verità hi uħud marru l-indipendenti vera, uħud marru għall-Partit Nazzjonalista. Dik il-verità. Eżatt, taqsmu bejnietkom. Tara futur fejn inti xi darba ma tkunx parti mill-Partit Nazzjonalista jew? Ifimni, jiena diffiċli. X'inhi l-offside għalik? X'inhi l-linja Jekk l-ħamra li il-Partit Nazzjonalista jibqa' bil-prinċipi li nħaddan jiena li m'għandix nifhem għalfejn le, imma kif tisaqsini jekk tarani xi darba mmur xi Labour, forget it. Tajjeb, jekk qed tisaqsini. Le, tinsaqsik jekk jiena tista' jkunu ħafna affari, tista' tmur mal-Partit Laburista, qed tgħidli li le. Għalfejn le, inti ma temminx li pereżempju 10 snin oħra l-Partit Laburista jista' jirriforma ruħu? Jiena 10 snin oħra xi ma nafx. Sewa. Imma jiena li fil-Parlament kemm 12 sena, 11 sena, huwa evidenti li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex partit li Partit Laburista naħseb ħadd rittajt. Grazzi mnalla xkonta mill-li. Naf kont se taffiġaw naħseb salvajtek mill-issir mim fuq il-wan għal 3 ġimgħat li jmiss. Ġieli ġibuk il-wan u għalli da. Mela. L-aħħar darba anke fil-maratona. Maratona tal-ġbir ta' fondi, kien il-Karl Stanjo Navarro. U out of fucking context mandu xej x'jaqsam ġifieri, vera kienet stramba. Dak l-out of context hija l-ispeċjalità tiegħu. Ta' ħafna mill-propaganda. Ma insomma, forsi dak naqra exposure ukoll, eh? Okay, next question. Mela salvajtni, x'kon qegħdin ngħidu? Mela, kont qed ngħidlek, pereżempju 10 snin oħra li l-Partit Laburista jirriforma ruħu u tarak li inti f'partit irriformat tax-xelluk minna f'soċjalist progressiv rajn isib postu għax jgħid isma' l-Partit Nazzjonalista għax bajt naqla tkaxkirieta u jiena żar ma ħammur naħal oħra. No. Le. Jiena nemmen bisħiħ minkejja li din hija t-tielet leġislatura tiegħi fl-oppożizzjoni li l-Partit Nazzjonalista huwa l-unika in terms ta' realtà, real politik ta' min jista' jkollu maġġoranza flok il-Partit Laburista, jiena lija u anka n-numri jidru li l-unika alternativa biex ikonna gvern differenti mill għandna llum ma jista' jkun ħadd ħlief il-Partit Nazzjonalista. Kemm in terms of numbers, però apart numbers, nemmen bisħiħ illi l-politika tagħna ta' bidla hija l-aħjar politika għal pajjiżna. Sewa, l-ewwel semmejt li il-PN għandu l-prinċipji tiegħek, x'inhuma l-prinċipji? Prinċipji li xi drabi jekk ħansemmihom l li daw tal-Labor, jingħidlek kienu tal-Labor, sewa, meritokrazija, prinċipji ta' ugwaljanza, governanza tajba, trasparenza semmejnija, il-prinċipju illi l-individu jekku kapaċi jikber fl-istat, mandu bżonx politiku, mandu bżon sistema li timbuttaħ, jekku kapaċi, pero nemmen ukoll għaw parti mis-soċjal tiegħi u nirrikonoxxi li hemm nies illi għandhom bżonn lajnuna u dik iridu ntwilhom. Jiġi mhux kulħadd huwa kapaċi iqum fuq saqajh jitlaq jiżviluppa. Ġifieri jiena wkoll għandi sens fija u jiena nemmen kull politiku għandu għax inti toħroġ għall-politika għax temmen illi dak li hemm illum tista' ttejbu. U dik hija applikabbli kemm għas-sitwazzjoni fil-pajjiż u kemm għan-nies individwali. Bernard Greco bisemmi il-bniedem fiċ-ċentru tal-politika. Mhix kliem fl-arja. Għalina l-individwu mhux li l-politiku x'ħajdaħħal fil-but, mhux daw il-konsulenzi sewwa li kulħadd. Dawn huma prinċipji għalija illi hemm sens ta' soċjaliżmu fis-sens illi minu batut ngħinuh jikber, ngħinuh jifjorixxi wkoll. Però wkoll noħolqu l-ispazju għal minu kapaċi biex jikber għax meta jikberu
jista' jikber ukoll minnu minn mhux kapaċi jikber waħdu. Mela, semmejtik il-kelma soċjaliżmu, ħanamel punt li taħlif moħħi intu tajda, huwa interessanti ħafna li il-modell politiko-ekonomiku ta' soċjaliżmu li fl-aħħar mill-aħħar dak kull mu is-soċjaliżmu huwa modell politiku illi jgħid illi kemm jista' jkun inti tagħti riżorsi lill-istat. Dak huwa s-soċjaliżmu, mbagħad l-istat għandu jqassamhom mod li huwa ekwu ġust. Ma nsibx li qatt sar iktar privatizzazzjoni tal-pajjiż fl-istorja moderna politika ta' Malta minn żgur ta' dak li tkellimna dwar illum tas sistema tal-enerġija, l-fatt li sar daqshekk privatizzazzjoni taħt Partit Soċjalista hija vera tidher Ironika. hija ironika u kemm aħna politikament immaturi. Għax inti jekk inti qed tappoġġa il-partit għax inti temmen fl-ideoloġija tiegħu, kif anke jgħidlek li jisma' jaħni privatizza l-enerġija. Mhux qed ngħid li hija neċessarjament xi ħaġa ħażina, ma rridx niġi misinterpretat, ma jekk inti suppost tissegwih dan il-partit għax inti temmen fih ideoloġikament, inti taf li da jmur 100% kontra l-ideoloġija bażika tas soċjaliżmu li tajt illi privatizzazzjoni kemm jista' jkun ma nagħmlu xejn minnha. Dal-pajjiż, dal-partit għamil kontra kemm fl-enerġija profa jagħmilha bil-isptarijiet, jiġifieri fl-affarijiet l-iktar fundamentali. Minti taħseb hawn xi ħadd għadu jagħmel Labour huwa soċjalist? In its current format illum. Insemmilek nies Jasmine Zamit Marmara. Sawa? Persuna ta' prinċipju f'dak li għandu xaqsam is-soċjaliżmu. Ma il-privatizzazzjoni sar waqt li kien hemm Desmond Zamit Marmara ta' ma qalx kelma ġifieri, Desmond Zamit Marmara. Isma' Desmond, skużani. ħassasik il-mistoqsijiet tal-patruni tagħna, il-patruni jistaqsu miġuba lilkom mill-ħbib tagħna tal-Browns, partikolarment mis-servizz tagħhom tal-Gut Health fejn intom tmorru tagħmlu numru ta' testijiet ħfief, anzi toħdu test magħkom id-dar mbagħad toħduhom lura, u minn hemmhekk isir skrutinju, studju sħiħ tal-biosphere tal-gut tijak biex inti tkun taf l-imtip ta' bakterja jabitaw ġewwa l-istonku tijak u b'konsegwenza tkun taf li mikel ħajtik iktar enerġija, li mikel ħajjenek biex inti tħossok dejjem iktar ġovjali u vivaċi u ġovanili. Nista' ħares fil-kamera ta' wek, grazzi għaw xalieħ il-Matew. Allura, jiena nistajdilkom li kemm jien u kemm il-mara għamilnieh dan it-test u interessanti ferma xissir taf ħafna u ħafna dwarek u aktar minn hekk tqatta mbagħad ammont ta' ħin dan huwa t-test. Da test tal-food intolerance li aħna għamilnieh qabel ma milna l-gut health, dan speċa jispjegalek għal xiex għandek l-intolleranzi, u mbagħad it-tieni wieħed huwa gut health li huwa naqra ta' bibja qasira fej jidħolok f'ħafna dettal ta' x'inhu għaddej insomma ġewwa il-gut tiegħek, vera interessanti. Tmur il-klinika, u mbagħad fil-klinika tpoġġi miegħek fil-kastana kienet esperta il-lejn insel il-għamilha. U għadet tispjega li jisma' jekk tnaqqas minn ċertu tip ta' ikel u żiet ieħor ħajkollok iktar bilanċ fil-gatt u b'konsegwenza torqod aħjar. Tħossok aħjar, mentalment kun iktar luċidu, għal iktar ammont ta' ħin. Misni għamiltu ma qabel ġejtaw jien. Believe it or not jinkun tar minn hekk. Ejja. Le, huwa utli ħafna, ġifieri jiena rajt ġenwinament qabża fil-kwalità ta' ħajti minn mindu bdejt napplika l-affarijiet li tallim f'dan il-gut health. Nirrakkomanda ħafna anke jekk pereżempju għandkom brain fog jew mood swings u affarijiet hekk. It is said that the gut is the second brain. Dive into a simple health check, body mass index and more for just $19.99. Browns. Antonella, tistaqsi, hemm push kbira mill-Unjoni Ewropea biex il-karozzi jiġu electric/hybrid. Bħalissa
id-dawl qed jinqatax probabbli kulħadd qed jikkonsma ħafna iżjed elettriku ħabba sħana. Issa, jekk kulħadd jiċċarġa l-karozza bil-lejl, x'ħajġri? Aħna lesti bħala pajjiż għal dan il-pass, jekk le kieku inti Ministru tal-Enerġija, x'tagħmel? Mela, l-electric cars għandna commitment dwarha, mhux issa sejna nafu bih. Illi parti illi konna parti mill-karozzi tagħna ikunu electric cars. Sewa. Mbagħad ikollok 10% tagħhom charging stations in the public bankini, whatever, mhux bankini xal bankini ma insomma, fil-infrastruttura komuni. Imma dil-persuna rida tifhem dina. Karozza elettrika aktar fi triq għannin qas emissjonijiet fi triq. Mijiex my first priority. My first priority hija li naqsu l-karozzi mit-toroq. Dik number 1. Pero kuk li nażel bej karozza elettrika u karozza internal combustion engine, diesel jew petrol, il-fumes tagħhom huma carcinogenic. Iżidu l-azma, iżidu l-problemi ta' saħħa, sawa, nabbu l-isptarit tagħna biktar problemi respiratori. Ġifri bejn internal combustion engine u electric car, there's no brainy. Electric car. Mill-aspett ta' saħħa. Ġifri irridu nifmu illi hawnhekk issa mhux biss qegħdin nitkellmu fuq id-distribuzzjoni, inti semmejt it-tfal tagħna. Ġifri inti qed titkellmu fuq is-saħħa wkoll. Inti ma tridx li t-tfal tiegħek meta jimxu fit-triq. Ma jibilgħux ta' tħaħen kollha. Jibilgħu inqas ossiġnu, mhux ovvja. Imma għax hawnhekk issa maħniex biss qegħdin nitkellmu fuq servizz, qegħdin nitkellmu fuq saħħa. Però l-inkwiet tagħha hija illi la darba niplagjawhom daw jiċċarġaw bil-lejl, jekk qed jaqa' tad-dawl issa, aħseb wara jekk kollna xi 50,000 Tesla waħla mas-sistema. Irridu nsaħħu l-infrastruttura tagħna, suppost ġabdi d-din għax dik konna nafu biha. U l-fatt li ma saritx issa nuqqas ta' pjanar. X'nagħmel jiena nafu t-targets tagħna x'għandhom ikunu tal-electric cars, okay? Nippjanaw għal dik iżida fid-domanda fil-ġenerazzjoni, okay? Insaħħu d-distribuzzjoni biex tiflaħ iktar għal din iżida fid-domanda, fid-distribuzzjoni. And we facilitate. Iġifieri issa mela qegħdin nagħtu 11,000 euro sussidju. Inti tixtri karozza electric car sewa? Il-gvern tieħ 11,000 sussidju. Għax qed ninċentivak biex jekk ħadd mur tażel. U lanqas hybrid ta' hybrid m'hemm sussidju. Għax hybrid parti fossil fuel u parti electric. Aħna rridu mmorru total electric. Jekk rridu nkunu verament committed l-intejbu l-arja tagħna fit-toroq tagħna. Imma peress li llum qed nitkellmu fuq tuħ tad-dawl, u speċjali huwa naħseb l-iktar ħaġa li n-nies li qed isegwu llum huma nkwitati dwarha f'mod imminenti. Mela nagħmlu? Biex intejbu s-sistema ħallaħ huma dawn l-eżiġenzi kollha. Hemm żewġ punti għax fakkartni. One apparti nsaħħu s-sistema, inżidu l-inċentiv illi in-nies jiċċarġjaw off-peak. All right? Mela. Aħna palessa ssir le dik. Imma l-għonet il-labor kritikana tiftakar il-famuża washing machine ta' bil-lej? Tista' ħallik mill-labor, għajd li jinsa ta' għalla bibi mill-labor. Ġej, imma ħanajlek minn fejt laqna. Għalla bibi, it-tifel ta' Salvu Mallija, jerġa' jgħid li għalla bibu mill-labor. Etnajlek minn fejt laqna sewa. Le, għajd li fej ħatuħodna. Fej tixtieq tuħodna. Mela aħna ndaħlu off-peak rates illi jkunu orħos mill-orħos rata preżenti. Mela, isma' din. L-orħos rata bħalissa hija 10 cents 5. Tara l-konta t-tieni paġna tiegħek l-orħos rata hija 10 cents 5, bad kompli toħla. Bħalissa l-off-peak intet li għannu off-peak għanna. Taf kemm ħalsu min jiċċarġa electric car fl-off-peak? Kemm taħseb? Suppost nagħmel domanda suppost jiena. X'imkien rajta, ma nħu gost qed niġi kwiżjat fuq il-memorja tiegħi. X'imkien rajta 15?
13 cents. 13, kont se ngħid 13. Kont se ngħid 13. Ok, kważi, ħarġa, komplejna. Viċin. Imma ti tinsa tispjegali. Mela jiena ħadd li sbriga ndaħħal electric car. Ħadd li sbriga ndaħħal the additional meter to benefit from this scheme. Pero biex tirringrazzjani inti tiċċarġani bit-13 cents, mhux bit-10 cents 5. L-irħas waħda? Mhux ħafna wejja, bro. Mhux għax mhux ħafna l-prinċipju. Il-prinċipju illi jiena tnejn dal-pajjiż jagħmel it-tranzizzjoni mill-fossil fuels tħaħen emissjonijiet mart, eċċetera. U inti ma tinix l-irħas rata? Isma' qegħdin nitkellmu off-peak. Off-peak qed niġġenera enerġija żejda jiena u rid naħliha. Ġifieri jew l-ena Malta ma ddaħħal xejn tagħha. Minn flok qed nagħmluha bit-10 cent bit-12.98. Ġifieri l-di Antonella. Dik kemm tista' tħaqqem. Mela hawnhekk kieda, all right. Il-Antonella ngħidilha, apparti li nsaħħu distribuzzjoni u nippjanaw skont il-targets li għandna. Sewa. Niddirazzjonaw in-nies biex jiċċarġaw l-electric car in the off-peak. U hekk aħna naqsu id-domanda fil-high peak meta li twaslek biex tkabbar il-ġenerazzjoni, aħna dik iridu nżommu kemm se jkun isfel. Però tu naqsu l-istress fuq is-sistema tal-distribuzzjoni. Nasib verità wkoll hija naqqa mistoqsija li rridu nistaqsu lil minu ta' trasport. Hemm markentni minnaħa tagħhom. Chris Bonnet. U Chris Bonnet. Dak apposta żluħ lilu ta' trasport. Il-lallu kemm on brand u stradi l-għażla. Mela. Ila dik iċ-ċajta ta' mendu laħaq. Ma jiena. Mal-ewwel tal-Bonnet. Uja, better late than never. L-slogan tal-arriva dak. L-ewwel, Julian saqsa, l-ewwel semmejt rapport li jgħid li t-tieni interconnector kellu jkun lest sa 2015. Yes. L-istess dokument jitkellem fuq l-ewwel interconnector li kellu jkun lest sa 2010. Id-delays dan il-proġett ilhom ġejjin għal aktar minn 15 il-sena. Fl-abbilta li wetta il-PN improvja mill-aħħar verżjoni. Fl-abbilta li wetta il-PN. Fl-abbilta li wetta il-PN improvja mill-aħħar verżjoni tal-Partit Nazzjonalista li rajna jgverna. Ma fimtix id-domanda ta'. Għaz Ġuli ma fema. Il-PN li qed naraw illum jekk intellaw sentejn oħra kapaċi wetta il-proġetti li jitkellem fuqhom iktar mill-aħħar verżjoni tal-Partit Nazzjonalista li kienet jgverna. Għax id-diettajt li l-interconnector kellu jkun lesta 2010. U l-ewwel wieħed tlesta beda x-xogħol fuqek Mercedes 2012 u tlesta 2015. Għalfej daw. Ġifieri koltu sentej tard mhux ma kienx hemm u bi fair ma kienx hemm. Għal-Partit Nazzjonalista ġenerali. Jiena nifhem. Naturalment aħna ma konniex perfetti. Ħatmu perfett. Però we can do better, Iva, f'dak għandu xaqsam time frames. Having said that, għatma kena kriżijiet li kien nissa. Ġifieri bid-difetti kollha tagħna, għatma kena dan il-national blackouts u blackouts ekstiżi kif kena s-sajf li għadda u li kien nissa. Dan huwa l-ar perjodu ta' blackouts ġenwinament kwantifikabbli għax jiena niftakar żmien. Jiena niftakar darba milt poster ta' party li l-party kien jismu iktar splussiv mill-Boiler 7. Vera, nasib fitxu s-sibu ximkien. Kien hemm żmien fl-infanzja tagħna meta Boiler 7 kien jisplodi, ma nafx, frekwentament u kien jaqtalna d-dawl. Dak iż-żmien kien aħjar minn dan iż-żmien? Fis-sens. Għataħalilhom u ġwej. Alright, mela ħanfittxu naqra it-tweġiba ta' dik. Mela, qabel ma jsibilna dik il-biċċa informazzjoni, Julian ħajtina l-mistoqsija li jmiss. Mbagħad Julian ħajtina is-saga ta' Boiler 7 verżjoni kantata. Mela Antoine jistaqsi, meta ngħidu li l-power station għandu kapaċità massima ta' produzzjoni ta' enerġija, din hija kapaċità teoretika jew reali, jiġifieri, power station jista' jaħdem at full capacity għal ħafna xhur mingħajr ma jkollu ħsara ta' wear and tear. Antoine huwa is-senjur temmek, is-Silver Fox residenzjali tagħna. Nista' wieġeb? Mela,
Nittama. Inti kull turbina għandha perjodu kemm tista' taħdem qabel tmur għal maintenance. Sewa. Bħal aeroplani, le? L-aeroplani għandhom numru ta' flying hours, turbini wkoll, it-turbini tal-aeroplani. After a certain amount of flying time, flying hours, inti tidħol għal maintenance. Mbagħad ikun hemm short maintenance u ikun hemm l-overhaul maintenance. Fit-turbini l-istess. Ġifieri daw every now and then they need downtime planned biex issir il-maintenance fuqhom. Ġifieri ma tistax le tibqa' dejjem sejjer tikollok il-plane maintenance daw affarijiet huma normali fl-inġinerija. Però ċifra hija reali, sempliċement ma tistax tibqa' tħaddimhom kollha fl-istess ħin għax ikun hemm momenti fejn tista' tittaqla waħda. Eżatt, u dak tippjanah biex ma jikkonċidix mal-pik tal-pajjiż. Sewa, ġifieri tippjana billi ħataqla t-turbina mhux meta hija l-iktar bżonn juża. Eżatt. Jew meta għandna l-full capacity, żgur mhux dak il-punt. Sewa. All right. Mela. All right. Tajjeb, Twan. Any further questions, Your Honor? Mela. Il-mistoqsija li miss ġu. Mela, Malta was hit with 1,100 power cuts in 18 months between January 2011 and May 2012. Imma, all right, so power cuts can mean a lot of things, bro. Okay. Nasab ħatini spiega ta' xifisru. Bicċa informazzjoni oħra dwar major In 8 blackouts. months to March 2010, the country suffered 3 major blackouts. Boiler 7, maraħ fil-gloria kollha tiegħu, was named the culprit behind the incidents and shot to fame or rather notoriety. It had been almost forgotten, but yesterday's event made people wonder whether the boiler was planning a comeback this summer. Imma ma tajx kemm sevjera. Alright, naseb din hija mistoqsija li timmerta iktar skrutinju minn naħa tagħna. Jien niftakar u ovvjament din hija data what's the word? Aneddotali. Deki, thank you. Meta kien jitlaq boiler numbers, niftakar darba talaq boiler number 7. Konna qegħdin nistennew biex ninżlu għal-vant tal-iskola. Ġifri kienu l-ħabta ta' satej nofs. Id-dawl ġilura tard fil-għaxija. Ġifri diġa waħda mill-li niftakar. U kien hemm diversi istanzi bħal daw. Ma kenniex, ma niftakarx. Issa l-oħra minn Birkirkara kanna 24 hours kważi bla dawl. Ma niftakarx kasek. Ma tiftakarx kas ta' 24 hours. Ta' 24 hours. Pero dak kien Birkirkara biss. U kien hemm xi lokalitajiet oħra li kien ikonna dak iż-żmien, as far as my memory goes, kienet Malta kollha bla dawl for 6 to 7 hours. Daw kellna stanzi. Fil-fatt naseb sabet ċaġa ġajel. Pero jibqa l-fatt li il-frekwenza li kellna fi sajf li għadda ma rajna bħala. Di tajb xaħat bħal Spunt per eżempju, jew bħal Neville Borch at times li għamil fact-checking biex jgħamil naqra jisir naqra ta' kontrast. Ovvjament, jiena xorta għala bibi spiexa, jekk qabel jekk id-dar ta' maġembi kienet taqbad spiexa tajli, u issa taqbad tiegħi ta' ġuja ma importax ta' maġembi kienet taqbad ukoll. Fixa, jiena tkun għaf issa se tagħmel u bla dubju t-teknoloġija suppost avvanzat, apparti li min jaf l-Unjoni Ewropea kemm tefet flus fis-sistema tad-distribuzzjoni tagħna, fis-sistema tal-ġenerazzjoni tagħna, ġifieri bej teknoloġija, suppost investimenti mill-Ewropa, dak huwa l-progress mhux murlura, ġifieri. Ġara boiler number 7, għalkemm huwa ferm umorus. Mela, il-mistoqsija li jmiss, jew trid tkompli tajt fuq boiler number 7, weħel f'boiler number 7. As a result, the entire country was plunged into darkness in some areas for more than 7 hours. U nafu, anoddotalment, boiler number 7 kien kawza ta' ħafna da. Nistgħu nkomplu? Thank you. Matthew Sherry imma huwa patron li mhux qiegħu. Staqsa, żewġ mistoqsijiet separati imma relatati mar-riċerka u l-innovazzjoni. Malta wieħed mill-ar pajjiżi tal-Unjoni Ewropea fejn jitlu fondi allokati għar-riċerka u innovazzjoni. Skont il-Eurostat, it-tielet mill-aħħar post sal-2022 fejn jidħol budget provisions for research and development. Hemmhekk batilna l-ħolqa wkoll għax il-Patreons tagħna jekk mhuma xejn huma anali diligenti u seri fuq xogħolhom.
Apparti minn hekk, tmur tapplika għal fondi ta' riċerka u jisum kulħadd moħħu fuq kemm se trendi flus u timpjega nies fl-inqas minn possibbli. Taħwida manja bejn riċerka u intrapriża li għalkemm waħda tista' twassal għall-oħra huma separati. U biex ngħidu kollox jaqlawlek murlita u nofs huma kuluriti koll il-Patreons tagħna għal daqsxejn fondi u biex ngħidu kollox għax ma qax biżejjed qas biss tibda. Hemm tal-inqas rikonoxximent ta' dil-problema u x'jista' jsir biex titranġa. Kemm qed tidħol u qed jgħidlek speċi għandna bżonn iktar innovazzjoni. Kemm qed nieħu gost domanda. Mela, jiena l-kellim ukoll Sewwa. tar-riċerka u l-innovazzjoni. Okay, ma forsi kien jafu għalek qed tisaqsijlek din. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Konnet nitħattu dwar il-problema ta' riċerka. Ta' nuqqas ta' riċerka u innovazzjoni, research and development fil-pajjiż. Li hija pjaga fil-veritax ma tistax tinnova daw l-affarijiet kollha sbieħ li konna qed ngħidu l-ewwel dwar x'hemm bżonn speċa isir biex intejbu l-pajjiż ma jistax isir mingħajr ma inti jkollok ir-riċerka u innovazzjoni. Mela, jiena dan huwa punt tal-qalbi ħafna. Sewwa. U wieħed mis-setturi li semmejtlek li għandna nafsu ħafna iktar għax għandna potenzjal kbir. Ir-riċerka ittik valur miżjud tal-ekonomija. Toħloq impjiegi ta' kwalità tajbin, pagi tajbin, mingħajr bżonn li popolazzjoni, eċetera. Imma id-dispaċir tiegħi li din fost l-aħħar jekk mhux l-aħħar fl-Ewropa. Qegħdin fil-klassifika Ġiljan naf li qegħdin speċa f'pożizzjoni daqsxejn f'ira. Fidejk kompli. Ma naf li qegħdin it-tielet mill-aħħar post sal-2022. Eżatt. Per eżempju, ċipru dal-aħħar għamlu avvanzi kbar u għaddewna. Il-problema li meta pajjiż ma jiddedikax biżjed fondi għal riċerka, inbatu wkoll fuq livell nazzjonali għax ir-riċerka kapaċi tik local solutions. ċerti problemi mhux run of the mill, off the shelf, taqbad minn ta' barra tapplikom għal Malta taf inti. ċertu affarijiet għandna sfidi lokali, nazzjonali, li aħna rridu nsibu soluzzjoni għalihom. Apparti il-fatt illi huwa settur illi irrendi ħafna ekonomikament. Ġifieri, per eżempju, l-Università Malta għandha direct budget ta' 1.5 million biss għar-riċerka li tista' tonfoq kif triti. U jiena żort l-Università xi xahar u nofsilu u bqajt impressjonat bir-riċerka li għandhom. Ġifieri jekk ngħidlek hemm riċerka fuq il-ġlieda kontra l-kanser. Titbellaħ. Hemm riċerka fuq l-offshore wind, per eżempju, kif il-turbina li għadha fil-baħar flok toqgħod titrasmetti inti l-enerġija to the shore, tista' tistorja eżattament fejn hemm il-turbina. Issa da semmiħ semma punt li naf biħina fejn qal meta tieħu l-fondi kulħadd moħħu biex ħatara kemm ħatamel flus. U jiena napprezza li r-riċerka takes time. U bħala politiċi li aħna niġu kritikati hemm min jagħmilha ta'. Aħna nħarsu very, very short term biex neħdu l-vantaġġ aħna fi żmienna. Fir-riċerka di ma tapplikax. Imma jiena irrid nara il-pajjiż jalloka ħafna iktar fondi għal riċerka. U fondi fejn mhux bil-Fort Street sieħeb privat. Ġifieri, ħafna kumpaniji privati ikunu jridu the immediate return. U nifhimha jien ġifieri kulħadd irid ir-rate of l-ROI, return on investment, a quick return, iktar ma tnaqsu iktar aħjar ħalli dik nifhimha. Fir-riċerka di ma taħdimx hekk. Għalax qed jiġri ikollna numru ta' sejħiet illi iġeluk bil-fors issib a private partner.
Per eżempju l-università. Jgħidu l-ant isma' dis-żejħa da jekk inti jirnexxielek issib kumpanija privata f'Malta illi ddaħħalha miegħek f'dan il-proġett. U dik il-kondizzjoni mhux dejjem tagħmel sens. Mhux hekk? Għal raġunijiet ngħidlek għaliex jispiċċaw ma jsibux kumpaniji għax hekk kumpanija ma tarax an immediate or a foreseeable return on investment li fi riċerka ħafna drabi ma tax fejħa tasal, tibdaw ma tax fejħa tasal, kapaċi tasal hemm, kapaċi tieqaf at a dead end. Li żgur il-potenzjal, pajjiżna għandu potenzjal kbir. Ġifieri aħna qatt ma batejna bil-riżors umana. Anzi, dik hija l-unika riżors għal għandna, and we need to boost it much more. Imma rridu niddedikaw ħafna aktar fondi, ġifieri jiena rrid nara iktar impenn politiku f'dak għandu xaqsam dedication of investments. Dal-aħħar ma nafx segwejtu xi diskors tiegħi fil-Parlament fuq dan. Kenna tela għal diskussjoni tagħna il-ftehim li għandna mal-European Space Agency. All right? Da huwa it-tielet ftehim jew it-tieni qed jiġi extended u jiena mill-punt jiena ippikjaw ħafna portals. Ittieħed naqra out of context, John, tajjeb? Tal-astronauta. Smajt bija? Dak inti kont. Smajta speċa in passing. The one and only. Kien hawn minn daħaq. Għax tipu qalu, intu kol? Na. Għajla fej. Xi naqrajt tipo. Inti rajt it-titlu għafte, mhux hekk. Kif jagħmlu ħafna. Ma kienx fis-sens li mhux is-settur tiegħi, ovvjament. Kejja li t-teacher kienet li kont tkun ħafna fil-qamar. That hurt my heart. Imma, speċjalija kien hemm prioritajiet oħrajn għal pajjiż u speċ ta' kontet ta' affarijiet oħrajn, speċ ma kienx xi ħaġa li kienet pertinenti ħafna. Jien li kontet ngħid huwa da. Law net ma tixina vacuum konna din niddiskutu l-extension tal-European Space Agency Agreement. Sewa. Okay? U jiena qed illi xi drabi ma nemnux li l-Malti jista' jasal. Ħan nispjegalek il-kuntest kif wasalt għalija. Sewa. Inħarsu lejn l-Amerikani, kburin pajjiżhom dak li jistgħu jirnexxu fih. Għandek il-Franċiżi, l-Indjani, s-Ċiniżi. U jiena qed Malta żgħira vera. Ma dik m'għandix iżżommna milli aħna nilħqu kapaċità ta' riċerka, livell ta' riċerka li ħabbata ma' daw il-pajjiżi u diġà għandna ta' ġifieri kien hemm intervista fit-Times. Hemm riċerkatur Malti. Forsi tfittex għax jaħfir li nsejt ismu. Da riċerkatur diġà kellu diġà dejb relazzjoni mal-European Space Agency. U qed tituħ aċċess għal data li tinġabar minna li anka minn NASA, mill-astronauti fil-International Space Station. Sibta? Le, mux din. Kien qiegħed it-tiċ ta' Nitrox ta' insertajt fuq il-mejda miegħu. Kien kellimni dwar. U dan, għax jafdawħ qed jingħatawlu is-samples ta' astronauti fl-International Space Station biex jagħmel testijiet fuqhom u qed jikseb riċerka għal persuni b'xi kondizzjoni speċjali minħabba ta' testing. Għaliex meta il-ġisem jiġi espost f'dawk il-kundizzjonijiet fejn m'hemmx gravity, tkun tista' tittestja, tkun se tagħmel ċertu testijiet li fid-dinja ma sax tagħmel għax inti għandek il-gravitational pull. U tagħmel testijiet illi qatt ma saru qabel. U dal-persuna qed jirnexxielu jsib kura jew jagħmel certain breakthroughs f'dawn l-issues li jagħmlu differenza fil-ħajja tal-bnedmin u pazjenti li għandhom dawn il-kondizzjoni. U jiena xettet jiena nara li l-pajjiżi
li għanna diġà niskapaċi biex xi darba ikonna l-ewwel persuna li jmur hemm. Li jmur fl-spazju. All right? Imma għax ikun riċerkatur, sawa, illi jkun laħaq dan il-livell ta' riċerka. Jiena nemmen li l-politika tagħna m'għandix tkun kollox fl-ispazju pan intended. Kollox fl-astrattu Imma irid ikonna targets, sawa? U dik għandha tkun mira, bħalma kellna mira, diversi miri sawa? Bħalma naf l-isport ta'. Maltese researchers unlock space secret to potential cure. Human Fakkarni blood Diki. in space reverts to its fetal type, potentially leading to breakthroughs in thalassemia patients. Spiegħalek thalassemia? Menix esperta. Għalfejn inti mux xolok titfaħħa, tfittix li, Kelli l-screen jgħet Tinżel għal-vizibilità. isfel, insebu l-isem tal-persuna. Forsi nsemmu. Jismu, għandek l-isem ximkien, naħseb iktar il-fuq. Joseph Borch. There you go. Ma setax kienu ikun iktar Malti minn Joseph Borch. Da huwa l-apoġew ta' xi jfisser li tkun Malti. Le, nixtieq Dan huwa- nifirħulu l-Joseph Yes. Borch. Missek tistidnu. Kun idea tajba. Kun idea tajba. Tal-ġen, li tkun astronauta ma hija xi ħaġa fiżika ħafna, diffiċli immens. Mela, thalassemia are inherited blood disorders that result in abnormal hemoglobin. Symptoms depend on the type of thalassemia and can vary from none to severe. Often there is a mild to severe anemia, as thalassemia can affect the production of red blood cells and also affect how long the red blood cells live. Other names, thalassemia is Mediterranean anemia. Ġviri hija probabbli xi ħaġa li ġenetikament aħna aktar predisposti għaliha. Qed tifhem għal fejn għandna n-nies. Bħal korruzzjoni. Vera, jisu fil-Mediterranean Basin, vera u xeba nis korrotti, bejnietna, l-isqallin, il-Grigi fallew l-ekonomija, il-Libja, ma nxie l-iktar nis retti fid-dinja. Mela, Let's not generalize ma sewa. let's not generalize. Imma, I think if you look at the World Corruption Index, you'd look that we fare pretty well or badly depending where you're looking For the at. obvious reasons. For the not so good ones. Mela, il-fear of failure. Konvinċejtek mela, right? Li we have the kind of people that can make this. Bro, I really, kieku I didn't believe in the Maltese public, vera minix namel dan ix-xogħol. Jien qalbi maqtuwa, mort minnaf, mort strajt cottage Shetland Island, għet nirannar, ċet nqaxxar is-suf, tal-limt ninsaċ is-suf, nżilt il-monti ġas biex imbieħ il-jerseys u ġejt l-ura daqsek. Imma, għax nemmen u niltaqa ma' ħafna nies illi għandhom ħafna talent, illi għandhom ħafna sens tal jixtiqu jikontribwixxu u joħolqu jkunu innovattivi u jixtiqu jaraw pajjiż sura plas li għandi tfal. Biex nibqa nagħmel da xogħol. It-tama l-aħħar li tmut u t-tama tiegħi għada tferfer. That's my, tistaw titfaw li jek naqra mużika ta' Braveheart u t-tama għada tferfer mux laħjar ending ta' speech, nasib I've done better ones. Jiena mhux wieħed minn dawk illi il-politika tiegħi nħoss li hija moderata. Don't get me wrong, jekk jiena Imma fl-ebda punt ma tikkonsidra li qatt tista' tkun f'partit ieħor għajr il-Partit Nazzjonalista. inti Hija għamilt li tribalistika ħafna dik l-istqarrija, hija nkunu trasparenti u autentiċi ma' xulxin. jien diffiċli għalek sajġi fil-futur, jiena issa x'inhi s-sitwazzjoni issa nista' ngħidlek. Però ma jfissirx għax jiena narani fil-Partit Nazzjonalista ma nikkundannax it-tribalizmu. Iġifieri, jiena dibattitu nagħmlu
U jekk ikolli argument nagħmlu, però mod u mod kif tagħmlu. Sewa ġifieri inti n-nies trid tikkonvinċihom. Mhux għas sempliċement għandi lajn ngħid jiena etta, and that is my point or my defensive point, u nippretendi li n-nies ikkonvinċejthom. Però hawn element ta' partiġjanizmu żejjed fis-soċjetà tagħna li idejjaqni u li nemmen huwa xi ftit parti ħalli ma ngħidx rovina. Le, tribalizmu huwa ġifieri pjaga enormi, sorry inti qed tgħidha, ma jiena naħseb biex inżid ma li qed tgħid int li again parti kbira mill-missjoni tiegħi li nagħmel dak li nagħmel ġejja mill-fatt li kont nisma' lin-nanna tiegħi li hija kienet mara luċida, intelligenti, kkulturata u dawn l-affarijiet kollha, imma mbagħad meta jidħol il-partit taf tirraġuna. U dik kienet tweġġa' li qalbi, kienet tiksir li qalbi. U allura u dejjem kelli mbagħad antipatija għal propaganda, għal ġurnalizmu li għati biss naħa waħda, għal nies li huma pandits li għatu biss naħa waħda, għad detriment tal-intelligenza jew l-arfin tal-individwi li qed jisimgħu, u b'konsegwenza nagħmel dak li nagħmel. Allura naħseb interament li il-tribalizmu huwa r-rovina ta' dal-pajjiż u iktar ma ħaninfatmu minnu malajr iktar aħjar, biex ta' il-tribalizmu kif nifmu jiena huwa li jagħmel xi jagħmel il-partit tiegħi. Huwa tajjeb. Huwa tajjeb u ħanibqa' nappoġġjah. U jekk inti tgħidli dik il-ħaġa li jagħmel il-partit tiegħek hija ħażina, jien ngħidlek għax ma tiftakarx il-partit tiegħek x'għamel dak iż-żmien li jagħmel in-nies vera mhux riflessivi u joħloq ambjent li ma jwassalx għal titjib. Imma fil-verità li meta tikkwantifika l-affari, meta tħares li b'mod xjentifiku, it-tribalizmu f'dal-pajjiż qed jonqos rapidament ħafna. Partikolarment fis-sezzjoni taż-żgħażagħ, ġifieri llum iż-żgħażagħ vera qed ngħidu ma diżinteressati fil-politika, imma jiena nemmen u di għalwi li ħafna żgħażagħ, aħna diżinteressati fil-politika kif issir bħalissa. Hemmhekk hemm diżinteress kbir. Dak qed iwassal għal l-ewwel darba fl-istorja kemm ilha ħajjien li t-tribalizmu qed jonqos. Ġifieri daw għal bibhom jekk il-ma ma kienx tivvota Labour jew jekk id-dedi kienx jivvota n-nazzjonalisti, daw mhux se sempliċement jitfaċċaw u jivvotaw għax storikament daw mill-10 distritt u dejjem jivvotaw hekk. Le, dik ma diċ tapplika, li għaxa vera tajba. Huwa proċess li għaddu minnu, ġifieri minn banda li għattinti li le l-partit tiegħek ma jagħmilx kollox tajjeb, ħadd ma jagħmel kollox tajjeb, ġifieri llum jifda l-programm irrikonoxxejt l-żball li jiena nħoss li għamilna, pereżempju. Imma qed ikollok il-kuraġġ tajda, ġifieri għax inkella ma twassalx in-nies biex jemnu fil-kredibilità tiegħek. Mhux hekk. Number one. Number two, dal-aħħar kell opportunità nkun l-Ingilterra jiena għall-elezzjonijiet. Inbidel gvern. X'kont qed tagħmel hemm? Osservatur. Tal-osra. Konna xi madwar 40 membru parlamentari mill-Commonwealth u għajt impressjonat bil-mod kif il-proċess jaħdem kważi waħdu mingħajr intervent kbir tal-partiti. Laqas perspex? Perspex. M'għandhomx perspex? Jiena ktara tidħol fil-page tiegħi hemm ritratt qiegħed fil-counting hall. Number one, fil-polling stations ma tarax pulizija. Xejn. Ma jfissirx li it's not safe, tfisser li s-sistema tgawdi ċertu element ta' fiduċja minn kulħadd. Alright, ġifieri kieku kelli ngħidlek jiena il-ballot box ta' inti marta tmur tivvota jkun hemm il-kaxxa. Aħna Malta titla fuq xara bank, ikollok xi 20 kaxxa, wieħed minn kull partit magħha, pulizija qudiem wara. Kieku ngħidlek
dik kien hemm il-persuna responsabbli minn il-ballot box daħlitha fil-korza privata tagħha u telqet waħedha. Hija livell ta' fiduċa fiċ-ċittadin. Imma hija wkoll żvilupp ta' sistema demokratika li dejjem żviluppat ma' żmien. Ġifieri jiena nemmen li d-demokrazija tagħna u inti qed għamilt punt tal kif qed tiżviluppa u kif qed tevolvi u kif qed timmatura. Qegħdin nimmaturaw fadlinna x'namlu. Imma per eżempju jekk tara ritratt tal-counting hall, insemmejt li l-perspex. Hemmhekk qastara pulizija wet fil-counting hall. Issa mhux il-polling station qed ngħidlek il-counting hall. U mhux tal-imens perspex, ġifieri jekk jiena l-aġent tal-partit jew tal-kandidati jataw u inti jetem u inti saket tot il-voti jaw. Ġifieri there's a ġo hall kbira, ġo stadium kbir. Qed tifhem fejn Malta jkollok kull party agent u kull persuna li qed jott. Hemmhekk qed ikollok party agent minn naħa u minn oħra taħares qed jagħmel dak. X'qed ngħid jiena? Qed ngħid illi eventwalment il-proċess politiku tagħna li tikompli evolvi. Nirrikonoxxi li għamilna avvanzi bħala pajjiż. Huwa tajjeb illi nkomplu nagħmlu dawn l-affarijiet għaliex il-vot għandu dejjem isir bbażi ta' x'inhuma l-aħjar proposti. Minu l-aħjar li lest jirrappreżentani. Mhux it-tribù li twelid fiha u li l-mami qalt li għandha nivvota liha. Naqblu. Fuq dak il-prinċipju fondamentali żgur. Mela, isma' il-ħinet jafas. Dak huwa l-counting hall? U dak huwa l-counting hall? Emmu, ġifieri ktar hemmhekk. Dik temmek dik rasek? Dik rasi tleq. Xajni, Xani! Mela, Ryan, grazzi tal-ħin tiegħek. Pjaċir kbir tiegħi. Nittama li oġbitek l-esperjenza? Ħafna. Li tagħtik l-opportunità li nitkellmu fuq l-affarijiet b'mod li mhux inutilment forsi urġenti u pressanti u l-affarijiet ikunu jistgħu jiġu mitkellma bl-iktar mod li huwa denju għal affarijiet li huma komplikati bħal di. Nirringrazzjak jiena u forsi xi darba nara fuq l-istazzjon nazzjonali. Min jaf. L-istazzjon nazzjonali nieqes minn dibattiti ħilsa bħal dat-tip. Mingħajr ebda intħil whatsoever u naħseb dik hija għalkemm bħalissa għandna il-programm jismu Il-Każin, qiegħed fuq it-talkies, Go Talkies ta' dibattitu sa nistinek għal xi wieħed minnhom. Jibda f'Ottubru, ma nafx eżatt meta, f'Ottubru ma l-ewwel ġimgħa Ottubru, kellna season bej March, April, May, le. April, May, June li għadda insomma. Tistgħu taraw on demand. U tistgħu taraw on demand fuq it-talkies. Huwa proġett tal-qalbi ferm, huwa differenti minn dali qed nagħmlu jiena u inti bħalissa ovvjament. Bikun żewġ naħat ta' argument u qed nippruvaw nsibu min naħsbu li għandu l-iktar raġuni jiena jgħidu hekk. Ikun hemm element ta' votazzjoni, element ta' format li jippermetti l kulħadd jevolvi l-argument tiegħu. Insomma, f'Ottubru nerġaw nitilqu fuq Go Talkies ukoll. Alla boħar grazzi tal-ħin tiegħek. Thank you very much. Nixtieqlek ir-risq. Tanti ħorjena u tkompli f'dan ix-xogħol tajjeb li qed tagħmel. Grazzi Zebi. Biex il-poplu tagħna dejjem ikompli avvanza. Grazzi. Grazzi lilkom tal-segwejtuna, grazzi lit-tim tiegħi tal-appoġġ li tagħmlu f'dan il-jum biex nipprova nifhem u nagħti s-servizz tiegħi lejkom bl-aktar mod tajjeb ġust u xira. U grazzi ħafna il-Patreons tagħna. L-lum għandna żewġ Patreons ġodda li qatt ma kienu hawnhekk. Salli għalikom ukoll. Ejja u awmenti. Għaddieħla, ciao. Mela, tlaqna?